Kulħadd ċabċab. Hey, ready? 1, 2, 3, 4, 5. Hallelujah! Gloria al Mulej. Amen. Thank you, Jesus. All right, that's better. Amen. Okay, mela, ħankomplu bit-tielet sezzjoni ta' din il-konferenza tal-Holy Spirit, tal-Evangelism. L-Spiritu Santo dejjem inclus. Yes, questa è la conferenza sull'evangelismo. Questa adesso è la terza sezione. This is the third session for the conference of evangelism. We have been very blessed yesterday night and this morning already with two evangelists. Ieri notte, ieri sera e questa mattina presto siamo già stati benedetti con due evangelisti. Tiġa konna mberkin il-bira faxija u l-lum dal-ħodu ma' zewċ evangelisti. Adesso abbiamo il terzo evangelisto, è un altro figlio di questa casa. He is another son of this house, my spiritual son. Dan huwa ibn ieħor ta' din id-dar, ibn spirituali tiegħi fi Kristu. U għalhekk nistgħu nagħtu ċabċipa biex nilqgħu minn qalbna. Let's give him a wonderful hand of applause to greet him and welcome him from our hearts. Jezrit Camilleri, Jezrit Angel Camilleri. Hallelujah, glory to God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Nirringrazzjaw lill-Alla. Il-messaġġ jismu Alla jrid jagħmlek artal ħaj. Meta huwa jkun l-ewwel post. Hemm requisition, hemm rekwiżit meta huwa jkun l-ewwel post. Għalhekk nitolbok missier biex inti mulej twassal dan il-messaġġ bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej. Iftaħ kull qalb mulej. Arrafna iż-żmien li qed ngħixu fih mulej Ġesu. Għamel li nipprioritizzaw dak li huwa priorità għalik mulej li nfittxu u nsalvaw il-mitluf. Nitolbok mulej biex tal-linja x-xewqat tiegħi u x-xewqat taħuti ma' x-xewqat tal-missier. Biex ikonna l-motivazzjoni li għandek inti mulej. Kulħadd minn hawn ġew u ma nħallix id-dinja idgerfixni, taljenani u tiżvijani minn dak li inti tittajt illum. Nitolbok mulej biex kull kelma tinżel fil-qalb ġewwieni ħalli minn ġofina toħroġ ċabla u dan in-nazzjon ikun salvat u f'Malta għawdex Ġesu Kristu huwa il-mulej f'isem Ġesu. Grazzi mulej. Qed ngħixu fl-aħħar tal-aħħar ta' żminijiet. Ix-xitan jibża minnek. Ma jridekx taraf x'hemm ġa fik. Qed jipprova jiżvijak, qed jimla d-dinja mimlija biex jitelliflek l-attenzjoni dak li konna nfittxu qabel u nħallsu liri kbar għalih biex immorru nixxalaw, niskru, nitfarku illum qed jiġi moti b'xejn. Għaliex ix-xitan qed jibża milli ulied subien u bniet jimmanifestaw il-qawwa kbira tal-Alla. Żvijar kbir hawn. Isħab l-element spiritwali jixtieq jinfaqa. Il-liżar ta' Alla jixtieq jinfaqa fuq id-dinja u jinżel fuq l-art. Imma x-xitan peress li huwa legalistiku u juża l-kelma tal-Alla biex iġib lilna ħatjin quddiem Alla, iżomm il-barka li għandu Alla biex jitfarra il-qawmien spiritwali. Iżda llum qegħdin hawn biex aħna nallinjaw qalbna mal-qalb tal-missier. Mhuwiex dwar xogħol, huwa dwar grazzja. Huwa dwar li nagħmlu l-pjanijiet tal-Alla l-ewwel fil-ħajja tagħna. Qegħdin ngħixu fl-aħħar laħwa. Ejja neħdu opportunità. In-nies qed isofru mentalment, fiżikament, emozjonalment u aħna għandna tweġiba ġa fina. Illum jiena bil-grazzja tal-Alla ħanaddi l-esperjenzi tiegħi kemm inni noħroġ fit-toroq ta' Malta, nevanġelizza, affarijiet prattiċi tal-bidwi, il-bidwi li huwa l-missier, kif taħdem iż-żerrija,
kif jirreaġixxu n-nies fil-kaver ta' barra meta jisimgħu l-Evanġelju, kif għandna napproċċjaw in-nies. U l-mudell perfett huwa Ġesu Kristu. Oħroġ karta, oħroġ diary, oħroġ bajro, jekk tikteb bil-mobile, ikteb, jekk ma tlaħaqx miegħi il-ħin huwa qasir, mur u arġa' nvista l-messaġġ, għamel post, għamel play u arġa' għajċet jgħidan. Għax Alla jrid juża lejlek, jrid juża lejli, jrid juża l-iktar wieħed xieħ, jrid juża wieħed l-iktar żgħir, jrid juża kull kulur, razza, lingwa u nazzjon. Għax Alla jaħdem bil-patt. Meta ħajjitna tal-linja ruħa mal-kliem li qed ngħidu, issir splużjoni kbira. Issir dunamis. Alla irid li ħajjitna tal-linja mal-kelma tiegħu u mal-kliem li qed ngħidu. U hemmhekk is-sirar tal-ħaj li ma tibda tibża minn xejn, ma tibqax tibża titkellem fuq ix-xogħol fl-atmosfera tiegħek. Għaliex għandek tibża li ħajkeċċuk ix-xogħol meta inti l-iktar impjegat eżemplari ma tfottix fil-ħin. Ma tiggosipjax, ma tisrax, ma tawwiċ, ma serribx. Inti tbirek ix-xogħol. Jekk ikeċċuk huma jinsteħħtu, jafu li inti bniedem eżemplari. Għalhekk ma niddejjax inxandar l-Evanġelju. Għax l-Evanġelju jġib id-dawl, l-Evanġelju jġib il-verità, l-Evanġelju jeħles. Anka l-Apostlu Pawlu qal f'Korintin 9, qal ma noqgħodx nissara fil-vojt. Meta ħajjitna ma tkunx qed tellinja mal-messaġġ u mal-kliem li qed ngħidu nibdew nissaraw fil-vojt. Power u spita xej u naħlu ħajjitna u dan rajtu f'ħajti kemm ili evanġelizza. Qabel kont nippriedka ħafna, inkellem ħafna nies u bla effett, imma kif allinjajt l-azzjonijiet tiegħi mal-messaġġ talla, illum huwa jġib in-nies għandi biex inkellimhom u jgħiduli inti għandek il-verità. Intom tippritkaw Alla ħaj, Alla jfejjaq, Alla jeħles, Alla li ma jqarrax imma jrid il-ġid in-nazzjonijiet il-kull lingwa, kull uru razza. Meta il-preċiżjoni tiltaqa' mal-qawwa u l-ħin jintaqa' mal-ħeffa, hemmhekk tagħmel esplużjoni. Meta ħajjitna tkun allinjata mal-messaġġ talla, ma tibqax tagħti fil-vojt, tagħti daqqa waħda u elf jaqgħu. Tiltaqgħu tnej u qed tgħixu l-messaġġ u tnej jġibu qawwa ta' 10,000. Irridu mmorru minn hemm minn glorja għal glorja. L-Ispiritu Santu ġi fil-qalb tagħna biex insiru nixbħu lil-libjen minn glorja għal glorja. Dik l-immaġni li tilfu Adam u Eva tiġi restawrata ġa fina. Maħniex perfetti imma għandna lill-ajjutant ġa fina li jista' jagħmel din l-impossibbli possibbli. Ma tibqax tagħti fil-vojt imma kull daqqa jkollha effett. Kull daqqa twaqqa, kull daqqa toħroġ ix-xjaten, kull daqqa tfejjaq. Kull daqqa tikkomunika l-messaġġ talla. U hemm nies kif ħanaraw ħanaddikom mill-Iskrittura iridu jkunu jafu. Ix-xitan giddieb u ħajjgħidlek mhix vera ma hemm ħadd jisma', hemm ħafna jridu jisimgħu. Luqa 2, vers 8. Luqa 2, vers 8. L-ewwel darba li xandar l-Evanġelju wara li twielet Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem li huwa ġie mill-eternità. F'dawk l-inħawi kien hemm xi rajja fir-raba qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl u derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom tibżawx għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir li se jkun għall-poplu kollu illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija li huwa il-mulej u jirrenja fis-sema u fl-art. Il-kelma inħabbrilkom ferħ kbir hija il-kelma Evanġeljon. Qabel kienu jħabbruha l-anġli. Illum inti l-anġlu ta' Alla fuq l-art. It is a good message. Evangelion, il-messaġġ, in-news, l-aħbar.
huwa inti litra ħajja li Alla għandu l-bnedmin. Ħajjitna trid tal-linja mal-kelma tal-Alla, aħna ittra ħajja jgħid Pawlu f'2 Korintin 3 minn vers 3 sa vers 5. Intom l-epistola tagħna ħajja u qed nitalmu flimkien biex inkomplu nimmanifestaw lill-liben ta' Alla fuq l-art permezz ta' ħajjitna. Inħabbrilkom ferħ kbir, jgħid l-anġlu. Inti tgħidilhom inħabbrilkom ferħ kbir. Meta tieħu l-Evanġelju, qatt ma tkun tqil, qatt ma tkun beżan, qatt ma tkun mimli peace. Il-peace jgħid fuq Alla, aħna pustiera biss. Aħna mmorru hemm ġarebbieħa, nipritkaw mir-rebħa, nitolbu mir-rebħa, inxandru mir-rebħa. Lanqas jekk ma jemmen ħadd, imma dik hija gidba għax dejjem ikun hemm min jemmen. L-Evanġelju dejjem iġib ferħ, dejjem iġib paċi, dejjem iġib sliem, dejjem iġib l-imħabba. Vers 12, u bħala sinjal ikollhom dan, isibu tarbija mfisqija u mimduda f'maxtura u f'daqqa waħda inaqdu mal-anġlu għad kbir taqtajja tas-sema ifaħru lill-Alla. Meta xandar l-Evanġelju ikun hemm aktar magħna milli kontrina. Iftħu għajnejkom spiritwalment. Għaliex meta inti ixxandar il-kelma tal-Alla, daqs li kieku Ġesu Kristu nnifsu qed jgħidha u l-anġli jiġu u jagħtu il-kelma fil-qalb biex il-popli jisalvaw. L-anġli jiġu u jkeċċu ix-xjati magħna. L-anġli jiġu fl-irħula u jkeċċu l-prinċipati tad-drogi, tas-suwiċidju, tal-abbuż, tal-erq, tal-witchcraft, tas-seħer. Naraw l-anġli jiġu magħna u jwittu triq għal-mulej. Glorja lill-Alla fil-għoli ta' smewiet u sliem fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Sliem, sliem. Ġesu għallek titqalx. Jekk ma jeħdux is-slim tiegħek, lu 10, arġa' ħudu miegħek. Is-slim irid jibqa' għandek. Mhux lilek qed jirriġettaw, titqalx. Tiġix iswed minn ġewwa, tħallix qalbek tibbies. Kun nafx, għallek hemm miktub, is-slim jibqa' għandek. U slim fl-art. U importanti li aħna nilbsu iż-żarbun ta' slim bħala l-armatura. Ġifieri aħna meta ħammorru nxandru l-Evanġelju, dejjem ħammorru inħabbru bis-sliem. Għaliex aħna ngħatajna il-Ministeru tar-Rikonċiljazzjoni. Aħna qed naqdu id-dinja lura ma' Alla. Kull min jitwieled mitluf u separat, mejjed spiritualment minn ma' Alla jista' jitwieled Malta, in-Niġerja, il-Kongo, l-Afganistan, l-Arabja, id-dinja kollha qiegħda taħt is-seta ta' dnub u kull min jitwieled għandu bżonn l-Evanġelju biex isalva. Għalhekk nafu fejn ikun hawn il-persekuzzjoni aħna, għaliex ix-xitan ma jridx li dan il-messaġġ ixxandar, għaliex jaf li dan il-messaġġ ħajjeħles, ħajjiftaħ għajnejn in-nies, ħajjagħti d-dawl, ħajġib fejqan u restawrazzjoni f'nazzjon, l-isptarijiet jagħlqu, il-ħabsijiet jingħalqu, il-psikoloġi jirtiraw, il-psikjatri jirtiraw b'dan il-messaġġ li għandna aħna li jgħid ġafik u ġafija. U jgħidilkom l-anġlu slim fl-art lill-bnedmin li joġbu lilu. Dik il-kelma joġbu lilu hija judokjas bil-Grek. Lill-bnedmin ta' rida tajba. Ġifieri inti ħatintaqa' ma' bnedmin ta' rida ħażina. Ħatintaqa' ma' rida tajba u ħatintaqa' ma' rida ħażina. Ħatintaqa' ma' quliet id-dawl u ħatintaqa' ma' quliet id-dlam. Ħatintaqa' ma' quliet tal-imħabba u quliet il-korla. Tabbix il-pis fuqek. Ix-xitan ħajġu jgħidlek mhux qed jisimgħuk, ħadd ma jrid isalva biex jiddiskuraġġik u jaqtalek qalbek. Huwa missier il-gideb, temnux
Alla jridek toħroġ bil-messaġġ talla. Dak li qed tiekol minn hawn ġew ma tistax tħallik iktar għalik għax Alla mhuwiex egoist. Alla mhux bat, Alla ta' lill-ibnu, mhux bat, taħ kollu. Il-ġenna tbatlet. Ġifieri aħna rridu ntuħ kollox il-mulej. Ma nistgħux nħallu x-xitan itellifna bl-affarijiet ta' din id-dinja materjali. Gost żejjed iridna noħdu gost Alla. Ma nistgħux niżvijaw mill-pjan Alla. Qed ngħixu fl-iktar żmien kruċjali għall-umanità u l-qawmien spiritwali isimgħu stess Maltin jiddependi minn Malta. Malta jiddependi il-qawmien mondjali biex jitferra l-aħħar xita tal-Ispiritu Santu. Din ngħidha bil-biża' Alla. U llum ħanaraw xi jrid Alla minna. Titlif ħin, titlif saħħa meta ma jisimgħux, titlifx il-paċenzja. Ibqa' foka u Alla jippermetti li jibgħat in-nies ta' ridaħsiena. Ħalli aħna nitalmu, ħalli aħna niddixxernu, ħalli nimxu fuq il-kelma m'hemmx miktub. Li ħajkun hemm min ma jaċċettax u hemm miktub min ħajaċċetta. Terfax il-pisien, terfax dak li jarfa Alla. Inti tarfa l-biċċa tiegħek u daqsiek, inti ġas pustier u tmur timposta litra. Tmur timposta l-kelma, tmur timposta ktib tal-weda ta' Ġesu Kristu. Ħalli lill-Alla. Inti ma konvinċejx lilek innifsek l-Ispiritu Santu konvinċik. Inti tieħ spazju ħajaħdem l-Ispiritu Santu, tieħ breathing ground. L-Ispiritu Santu qed ifittex kull wieħed u waħda minna dak l-ispazju biex jibda jaħdem, biex jibda jonfoq, biex jibda jikkreja mill-ġdid ġon nies. Imma dak l-ispazju rridu ntulu aħna għax id-dinja spiritwali taqbel bil-qbil. U d-dinja tax-xitan u taħdem miegħu, imma li hemm ġo fina huwa akbar. Laqasik inkunu 3 miljard maqta biss. Alla jista' jbiddel id-dinja f'sekonda. 3000 għallu jixorbu. Imma 300 baqgħu attenti għax jafu li hemm madu, jafu li din fi gwerra. Bdew jixorbu għajnejhom b'attenti. Fil-battalja ta' Gideon, fl-imħalfin, ħafna nsara jgħidu l-huma nsara kif jixorbuha. U laqgħu lest ħatfilhom rashom diġà. Wake up! Wieħed Pietru 4. Hemm iridu jisimgħu temminx il-gideb tal-għadu. Temminx il-gideb tal-għadu. Temminx. Il-mulej sajjar kelma mis-sema. Wieħed Pietru 4 vers 14. Jekk tkunu mkasbrin minħabba l-isem ta' Kristu, ħenjin intom, imberkin intom. Fuqkom għandkom l-Ispirtu tal-glorja li hu l-Ispirtu ta' Alla. Jalla ma jkun hemm ħadd minnkom li jkollu jbati għax qattil. Jew għax ħalliel ifotti fil-ħin tax-xogħol. Jew jagħmel id-deni, jew jindaħal fejn ma jesawx. Imma jekk wieħed isofri għax huwa nisrani, għax huwa Kristjan, għax huwa nisrani tal-kelma talla, m'għandux għaliex jistħi, anzi ħajfaħħar lill-Alla b'dan l-isem li huwa fuq kull isem u għalih kull irkoppa titmil u kull il-sin irid jistqar li Ġesu Kristu huwa l-mulej għall-glorja ta' Alla l-Missier. Jekk ippersegwitat jew qed jitqu bik minħabba Ġesu, imbierek inti għax l-Ispirtu tal-glorja qed jistrieħ fuqek. Jekk qed jippersegwitawk għax ittihom l-Evanġelju, jekk qed jitqu bik għax għandek il-Ġesu u mhux għax tfotti x-xogħol, jew qed tisraq jew titserreb, imbierek inti għajt il-mulej. Parir lil dawk li huma ta' rida tajba. Aqra l-kelma. Itlob kontinwament komunikazzjoni ma' Alla l-Missier kif tqum saħ ma torqod. U anke mal-lejl l-Ispirtu ma jorqodx, jibqa' jitnied bi kliem li ma nifhmuhx, tqum filgħodu jtik messaġġ, tqum filgħodu jlaqgħak ma' persuna. Tqum filgħodu tmur ix-xogħol u jiġi wieħed jgħidlek inti għandek il-verità. Jiġi ieħor jgħidlek itlob miegħi, jiġi ieħor jgħidlek intom qed titkellmu l-verità fuq in-nazzjon ta' Malta xew il-qerq u jrid jaħtafinna x-xitan il-Malta. Imma mhux ħanħalluh sakemm hawn il-Knisja ta' Ġesu Kristu is-setat tal-infern ma jistgħux jelbuha. Tifħir u qima
lill-Alla Ġesu Kristu. U huwa jgħalmek ma tagħtix każ iż-żeblieħ. Anzi, taf x'jgħalmek il-mulej? Tibda titħassarhom. Itik kompassjoni għall-mitluf għax ma jafux. Maħtufa l-Alla bażajr ta' din id-dinja 2 Korintin 4 vers 4 għamdilhom rashom biex ma jifmux il-glorja tal-messaġġ li jgħix fina. Dak il-glorja tal-messaġġ, dik ix-xabla jekk toħroġ bil-paċi, bl-imħabba, bl-ispirtu u l-verità. ħateħlishom mid-dlamijiet għax il-kelma tal-Alla meta tibgħat tas-salvazzjoni qatt ma tirritorna lura vojta, imma takkomplixxi dak li x-xita bagħta biex tagħmel biex jitla' l-frott tal-bidwi il-missier. Jgħalmek il-mulej ma tagħtix każ iż-żeblieħ hekk jafu. Tarfa x'pejs. Ma tliekx li ħajjippersegwitawkom, ma tliekx li jgħajruk, anzi tibda tħassarhom. Daw l-affarijiet m'għandhomx jaqtawna qalbna. Dan huwa inkoraġġiment. Qiegħed fis-sewwa jgħid il-mulej. Meta iżebilħuk għall-isem ta' Kristu. Alla qed ikun imżebblaħ min-naħa tal-pagani, imma min-naħa tiegħek Alla qed ikun eżaltat. Għax inti qed twettaq l-Iskrittura u Ġesu qalilna issieħbu fid-tbatijiet ta' Kristu u t-tbatijiet ta' Kristu taf x'inhuma. Kristu dendlu ħarwien Alla li ħalaq il-bniedem. U llum jgħidulek miġnun. Imtektek. Brainwashed. F'Malta ma jaqtawniex rasna barra. Is-Sirja jaqtawlhom rashom barra. L-Iran idendluhom fil-pjazza għax jemmnu f'Ġesu Kristu li huwa Alla. Għalhekk jiena ma noqgħodx lura mill-messaġġ tal-verità u ħadd ma ħajalaq li ħalqi li Ġesu Kristu huwa Alla. Ma nistax nieqaf meta ntqajt mal-Alla ħaj li biddilli ħajti kont fid-demel. Irrid intieħ lil dawk li għandhom bżonn jafuh ta' rida tajba u kif nintaqa' ma' proxmu ta' rida ħażina. Ma qallix il-mulej. God bless you. I bring my peace with me. Jien nieħu l-paċi tiegħi miegħi. No rush. Alla m'għandu xejn jitxitlef. Alla ġarebbieħ. U aħna nirrenjaw miegħu min-naħa tal-lemin tal-missier. Il-fuq minn kull prinċipat, dominju, seta, qawwa, spiritu mniġġes, Luċifru nnifsu, aħna nsaltnu mal-Alla din. U naħkmu fuq din l-art, mhix fuq il-bnedmin. Il-ġlida tagħna mhijiex mad-demm u l-laħam, ħuti Maltin. Il-ġlida tagħna hija mal-ispirti li jqarqu, li jikdbu, li jieħdu okkażjoni bl-injoranza tal-bnedmin u aħna rridu nitolbu l-erf u l-għaqal u l-wisdom ta' Kristu. Kristu huwa l-erf ta' Alla li jgħix fina u llum jgħidilna kif għandna nitkellmu fil-politika. Illum jgħidilna kif għandna nitkellmu fit-toroq. Illum jgħidilna kif għandna nxandru minn fuq il-pulptu. Alla huwa bennej għali. Ix-xitan huwa għaref u d-dinja zugraga ġaba. Yo. Let me use this Islamic agenda. Let me use this perversion. Let me use this drug system. U jiexbidhom lura u jtihom biċċarfien fuq kull ħaġa. Imma aħna tinsaltnu ma' Kristu u għandna l-erf ħaj. Meta verament aħna nibżaw minn Alla. L-erf komplett Alla jibda jaħdem fina u jgħidlek ara dik il-biċċa kif ittopera. Ara dik il-biċċa kif ittopera. Ara kif ħatajlu dal-persuna. Dal-persuna għandu bżonn hekk. Dal-persuna tuġaw saqaj hitlob miegħu u jaraw Alla ħajġa fik. Allura, min jista' jikkomunika l-messaġġ tal-Alla? U x'qal Ġesu fuq erwieħ li għadhom ma jafuhx? Rumani 10, vers 14. Halleluja. Praise the King. Imma kif jistgħu jsejħu id-dinja lil dak li ma jemnux fih? Kif jistu jemnu f'dak li ma semux bih? Isma' Izrael. Il-mulej Alla tiegħek il-mulej u wieħed. Isma' Izrael. Kif jistu jisimgħu jekk ma jxandrulhomx? Kif jistu jxandrulhom jekk ma jkunux mibawta? Għalhekk qegħdin hawn l-aħwa. Qed nintramaw. M'għandek bżonn għalfejn jkollok pożizzjoni, identità. You are the daughter of God. You are the son of God.
We don't rely on positions like the earth relies. Id-dinja tibbaża fuq it-titlu avukat, accountant, bidwi, bennej, kif jiġi l-inkwiet, jotru. Imma l-identità tagħna ma tixxejkjax għax jekk Alla għala hija liġi stabilita. Halleluja. Kif jistgħu jxandrulhom jekk ma jkunux mibgħuta? Qed narmaw ruħna, qed narmaw ir-ruħ tagħna u jien qed nintrama magħkom biex inkompli nitqabbad bin-nar. Ħalli nibqa' artal ħaj meta Alla jkun l-ewwel post. L-artal t'Alla ma jibqax ġol knisja. L-artal imur Bormla, imur il-Gowdja, imur Ħalaxa, imur il-Parlament, imur l-edukazzjoni, imur l-iskola, imur l-isptar. Aħna artal ħaj l-Ispirtu Santu jgħiġa fejna. ħallih baba bin-nar, tieħ il-kelma t'Alla, faħru fuq kull minn ċirkostanza li tgħaddi minna, għax Alla huwa akbar miċ-ċirkostanzi li qed tiffaċċja. Alla huwa ikbar mill-maltemp li jiġi għalejna u jkun rieqed fid-dajsa. U l-maltemp ma jinkwitax għax ikun qed jagħmel il-karattru ta' Kristu ġa fik. Alla interessat fil-karattru tagħna, ħalli nsiru nixbħu lill-liben ta' Alla l-ħaj. Liben ta' Alla mhuwiex mejjed. Jekk tmur Ġeruzalem tara l-qabar tiegħu vojt. Baruch Hashem, abbandonaj. Għaliex dal-waqt ġej u kull ġens irid imil, kull kulur irid imil, kull il-sien irid jistqar li Ġesu Kristu huwa l-mulej. U aħna l-dak tinxandru għax Alla ma jrid li l-ħadd jintilef imma li kulħadd jasal għall-indiema. U vera Ġesu Kristu għalli żmien ħajkunu bħal ta' Noa. Imma nfakkarkom li Alla qatt ma telef battalja u qed ngħixu fid-dispensjoni tal-grazzja. Iż-żmien tal-er, aljeni, anġli jaqgħu, tkissir, perversjoni, vjolenza Ħamas. Ħajjiġu! Imma din id-darba fi żmien ta' Noa, għaw li Alla l-ħajjin, għaw l-Evanġelju, Ġesu Kristu għam il-mewt, Ġesu ikbar mill-battalja. Dakinhar 8 biss salvaw, imma x-xita t'Alla tixtieq tinżel, kif ħanaraw sal-aħħar. U ħafna, u ħafna, u ħafna ħajġu għand il-mulej. Temnux il-gidba ta' xitan. Hemm nies li Alla diġà preparahom, hemm żerrija li inti żrajt kemm ilek fil-Kristjaneżmu li kif nallinjaw qalbna ma' Alla l-Ispirtu Santu ħajkellimhom fil-ħolm fil-viżjonijiet bl-ilħna u jgħidilhom mur iftaħ dak il-ktieb tiftakar meta ntqajt ma' dik il-persuna u kelmetek fuq Ġesu Kristu. Issa ċans għax id-dinja ħad iġjar. It-tarmak ħajinkiser, il-katedralli ħajaqgħu, it-terremoti ħajjiżdiedu, u n-nies taqbadhom il-biża, u meta n-nies titlaqilhom il-gburija, il-min ħajfittxu il-Alla l-ħaj, Alla li jfejjaq, Alla li jeħles, Alla li jitkellem bil-Ispirtu Santu minn ġal-poplu tiegħu. Dak huwa intom. Ħadd mu ikbar minn ħadd. Aħna kollha livellu liet, vera hemm il-ġerarkija ta' pożizzjonijiet u Alla jrida li ħalli jara saltna militari topera f'din l-art, ħalli nbedu dlamijiet għax Alla ma jistax jikkontradixxi l-kelma tiegħu. Vera l-infern ħajkun fuq l-art fit-tribulazzjoni, imma maħniex fit-tribulazzjoni għax il-Knisja t'Alla għada hawn. Ma tistax id-dlamijiet jelbuha lill-Knisja tiegħi. Halleluja! Kif jistgħu jxandrulhom jekk ma jkunux mibgħuta? Bħalma hemm miktub kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru il-ġid. L-istess kelma evanġeljon imma fil-forma ta' verb għax qed nibatukom bil-messaġġ ta' Alla. Tiddejjaqx, titkellem. Alla ħajjibatlek nies fil-modijiet tiegħek iħabbru l-ġid. Aħna qed nirrikonċiljaw il-bnedmin lura ma' Alla. Aħna konna fit-triq tat-telfien, jiena inkluż. Imma meta
Alla fetaħ li qalbi, fetaħ li għajnejja, jiena dort lejh indunajt li jiena zero minar Alla, -0. Dort lejh u Alla ġiġa fija u l-lum tana jibdina b'ġustizzja perfetta, l-ġustizzja ta' Kristu. Dak kollu li wetta it-tjubija tiegħu kollu jimpartaħunna għan-nom tagħna. Illum m'hemm l-ebda kundanna għal dawk li qegħdin fi Kristu Ġesu. U jtina l-Ministeru tar-Rikonċiljazzjoni biex nirrikonċiljaw il-bnedmin lura miegħu. Huwa inti kullha. Intom ir-risposta ta' Alla fuq l-art, intom il-melħ u d-dawl tal-art. Jekk il-melħ jaqta' t-toma tajjeb biss biex jintrefes. Id-dawl ħanħallih moħbi. Id-dawl nitfaw fuq banketta għal Ġesu, ħalli jiddi, indaħħalhom fil-politika, indaħħalhom fl-edukazzjoni, indaħħalhom fis-soċjetà ħajidru. Għax in-nies qed jintilfilhom il-karattru, ma jistgħux jiġġixxernu x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin. Imma inti taf x'inhu tajjeb, inti taf x'inhu ħażin. Għax tagħmilha mal-Qaddis ta' Iżrael, dak li kreja kollox il-moħbi u mhux moħbi u anke s-setat tad-dominju ta' Satan li ntaħsaqajh u dak qed jgħid fik. L-Alla tal-univers ara fil-qawwa li hemm ġafik. U meta ma tkunx taf x'ħatajt u tmur barra, Ġesu għedek li kif tiftaħ ħalqek l-Ispirtu tal-Missier jitkellem minn ġafik. Mibawta. Bħalma hemm miktub kemm huma sbieħ riġlejn dawk li jħabbru l-ġejt. Iżda mhux kulħadd għata l-kelma tal-Evanġelju. Iżajja ħabbar mulej min hemmen il-kelma li sama minn għandna. Il-fidi mela tiġi mismieħ u smieħ mix-xandir tal-kelma ta' Kristu. Ġwanni 4, vers 35. Halleluja. Thank you, Jesus. L-Ispirtu Santu jaħdem sinkronizzazzjoni kbira. Ma konx nsemmi l-istorja li kellu jsemmi Joshua għaliex din tmisma l-istorja tiegħu mingħajr ma preparajna flimkien tal-bliħ. Ġwanni 4, vers 35. Ġesu qed jitkellem. Ara xana, ara naqa, tuqax tajt, imma m'hemm ħadd biex isalva. Ara x'ħajdlek Ġesu. Intom ma tgħidux li baqa' 4 xhur għal ħsad. Ħatoqgħod tistenna li jiġi Mejju, Ġunju għal ħsad. Imma araw x'ngħidilkom. Jien erfu għajnejkom u ħarsu ftit dinja 2026. Ħarsu ftit kif l-eliqi bjadu għal-ħsat. Alla jara id-dinja dejjem lesta għal-ħasda. Dejjem. La Kristu għala dan huwa fatt. Ma tistax tmerjaħ. Jista' jiġi l-ikbar evanġelist u l-ikbar apostlu. Ġesu qal il-ħsad dejjem lest. Ġa il-ħassat qiegħed jieħu ħlasu u jiġbor il-frott għal ħajja ta' dejjem biex min jiżra jifraħu bħalma min jaħsad. 2. Dak li jiżra ħajħu ħlas daqs dak li jara l-ħasda. Jekk xi darba xar snin ilu inti żrajt żerrija xi ħadd u mbagħad immura xar snin warajk jien u jaċċetta l-Kristu, l-istess ħsat għandna għax Alla ma juri imparzjalità ma' ħadd. Alla huwa Alla tajjeb. F'dan taraw kemm sewwa jingħad li wieħed jiżra u l-ieħor jaħsad, jiena bagħtkom taħsdu dak li ma tħabattux għalih intom. Kienu oħrajn li tħabtu u intom tħaltu flokhom biex tgawdu l-frott tat-taħbit tagħhom. Mela Ġwanni l-Battista prepara it-triq tal-mulej jiġi Ġesu ikellem Sammaritana. Issa naraw kif kellima, ħaneħdu eżempji prattiċi tiegħu. Ġesu wara li Alla minnu marret tajt is-Sammaritani kollha ġara. Wieħed prepara triq, Ġesu żara, Alla nnifsu żara f'mara. Marret kellem raħal sieħ u bdew jemnu li Ġesu huwa l-mulej. U mbagħad imur Filippu l-Evanġelista Atti 8. Biż-żerrija ta' Kristu Filippu l-Evanġelist ħasad
l-erwieħ. U peress li Alla u ordni, Filippu l-Evanġelist li kien mibawt u mhix telaq, kien mibawt u mar is-Sammarija x'għamel? Mar għand Ġwanni u Pietru biex jiġu jitolbu magħhom ħajirċievu l-qawwa tal-Ispirtu Santu. Alla jaħdem b'ġerarkija perfetta u Alla huwa bennejaqli u għandu ordni fis-saltna tiegħu. Ġwanni l-Battista prepara triq, evanġelist tad-deżert. Ġesu żara, Alla nnifsu żarala. Filippu l-Evanġelist mar u priet kas-saltna talla u kollha nidmu u bdew jiġu meħlusa mix-xjaten. Filippu mar lura u bat il-Ġwanni u l-Pietru biex ikomplu jiddixxiplinawhom dixxipli. Għamlu dixxipli minn nazzjonijiet. Halleluja. Kbir il-mulej, wis, kbir u ta' min ifaħru. Kbir. Ġifieri dak li ħasat Filippu kien preparat minn qabel. Ġifieri jekk niġu allinjati ma' Alla mal-messaġġ tiegħu, ġejja ħasda kbira Knisja. Ġejja ħasda kbira li mhux ħatlaħqu max-xogħol tal-Alla. Nafx qed ngħidilkom, il-Knisja ta' Alla jekk tobdil il-mulej, I declare this prophetically. It will go full time for the Lord. Għax iż-żmien tal-inkwit ħajjiżdied fuq l-art. Iż-żmien tal-ħażin ħajjiżdied. Imma Alla ħajqajjem standard ta' ġustizzja biex iżomm. Ġifieri kull qattra li tajt fis-saltna talla, kull bniedem li kellimt, kull ġerrija li żrajt f'ħajtek, qatt ma ħterritorna lura vojta. Alla ħajfaqqasha dal-waqt. Dal-waqt ħajfaqqasha. Eżempji prattiċi. Ħantikom naq eżempji prattiċi u mbagħad naqleb kif iwiġbuni n-nies meta nipritka l-Vanġelu minn dwar immorru one to one u ħanati pariri u inkoraġġiment ħalli ħadd ma jħossu nutli x'ħadd mhuwa nutli. Dak li nilħaq jien ma nistax tilħqu inti u li tilħaq inti ma nistax nilħqu jien. U Alla għamel karattri differenti minn ta' xulxin apposta għax li jaf jarani ikraħ leħni xi ħadd u jaf imur Dennis u kelma waħda jtieħ u ruħu tkun infejqa. Alla jaħdem, Alla kbir u jridna neħdu pixir bis-suċċess ta' xulxin. U ma jridniex nejru u Alla dan id-dnub irneħħi, id-dnub spiritwali ta' lejra. Li nkissru xulxin, li nibodu xulxin, li nejru xulxin, li nqasqsu fuq xulxin. Kif jara din titneħħa, Alla ħajneħħi l-iżgħar mis-sema. U ħajrijat il-ġnus għax ħajaraw Alla ħaj. Min ġa fik. Jiena ninkoraġixxi il-pensjonanti ma jaħlux ħin iktar. Pensjonanti li qed tisimgħuni ingħaqdu, ħudu opportunità u nqar meta tmorru għall-kafè. Kellmu ruħ waħda, ħudu l-kodba magħkom, għandi tracts intikom it-tracts. Miż-żewġin, koppji single. Dawk li għadhom single, subien, dawk li għadhom bniet single. Ingħaqdu bejnietkom taħlux dan iż-żmien. Għax dan huwa żmien tal-ħsad. Qed ngħixu fl-iktar żmien tal-ħsad profetiku. Kemm ilha teżisti l-Knisja fuq l-art iktar minn żmien tal-Apostli. Nafx qed ngħidilkom. Ingħaqdu, taħlux l-opportunità, anka m'għandek bżonn tiġi miegħi s-sibt. Tista' tażel l-2, it-3, l-4, l-5 il-ġimgħa. Il-ħadd. Tista' tażel nofsija. Hu kull ċans, hu kull kwarta. Anka tmur ximkien tajt ħammurru niklu. Mur, nofsija qabel. U Alla li huwa ħaj, jekk inti toħroġ ktieb miegħek, jekk toħroġ ktieb miegħek, hija impossibbli li toġbu lil Alla mingħajr fidi. Imma jekk inti lil Alla turieħ ħa noħroġ ktieb mulej, ibatni lil min trid. Alla ħajġixxi fuq dik il-fidi u jibatlek persuna żgur waqt li tkun maxxatta berzebbuġa ħadd tmur tiekol. Żgur ħajamela. Ħudu kull ċans. Ħudu kull ċans. Taħlux dan iż-żmien li qed ngħixu fih. M'intix inutli. Ingħaqdu 2, 3. M'għandek bżonn tkun taf xejn, l-aqwa li taf il-Ġesu Kristu. M'għandekx tkun taf fejn hu Ġwanni 3:16 xallek ħab lid-dinja. Għalkemm huwa tajjeb li tkun tafhom. Imma inti messaġġ ħaj. Iftakar meta konna fid-dlam u daħħalna fid-dawl. Jafu li nbdilt.
tal-familja jafu li mbdilt, tax-xogħol jafu li mbdilt. it-testimonjanza tiegħek ma tikdiebx. Hemm qafas irid ifaqqa. Oħroġ ktieb miegħek. Tieħ fuq x'jaħdem l-Ispirtu Santu. Krejalu triq bħalma Ġwann il-Battista prepara triq tal-mulej. Ejja nippreparaw it-triq tal-Ispirtu Santu ħajaħdem. Aħna rridu nippreparaw ielu. Għamlu tracts. Ibatuli, tiuni l-email u nibatilkom. Krejaw u ġibilhom, tqanqlilhom kurzità. Is there more to life? The truth the world won't tell you. Why may you ask? Għamlu affarijiet żgħar ħolqu kunu kreattivi. Użaw affarijiet għal-Alla bħalma tużaw affarijiet għas-social media biex jarawna neħdu l-kafè. In-nies imdejqa ta' parzjeda tieħu pjaċir u mbagħad ta' parzjeda tajba mar-raġel jew mal-mara. U mbagħad ikunu l-iktar nies imdejqin fid-dar. Ejja nużaw l-abilità ta' Alla. God is able to do exceedingly, abundantly, above all that we ask or think according to the power that worketh in us. And that power rose up Jesus from the dead. Lek il-qawwa tal-Alla qajmet il-Ġesu mill-imwiet. Kemm hu possibbli għajnek tikteb gospel tract? Kemm hu possibbli jgħajnek titkellem ma' persuna? Alla huwa kbir. Għaraf dan, meta tmorru fuq il-post biex tavanġelizzaw kull imkien jekk tintaqgħu 2 u 2. Għaraf dan illi m'għandek xejn titlef. Imma tista' tirbaħ u d-demonju jkun ġat ibbul taħtu. Meta tidher inti, qed ngħidilkom garanzija. Ġametlu fejn? Ma nistax nitlef. Ġametlu fejn? T'għamlux il-gideb tal-għadu, t'għametlu fejn? Jekk ħammur biex nirbaħ. Inġandar ix-xjaten, infejja il-morda, niftaħ għajnejn l-omja, ngħidilhom joħorġu mill-ħabs, isimgħu l-kelma tal-mulej ħatibdew tgħixu. Għax mejta, id-dinja hija mejta, aħna diġà qonna mill-imwiet ma' Kristu. Aħna ġa mqajma, ma nibżax, jisparaw li, nitlaq dej Kristu. Il-ħajja Kristu l-mal-mewt irebħa lejja. Ma nibżax, bil-biża' tal-Alla ngħidilkom ma nibżax. Anka minn din l-aġenda Islamika li għaddejja, jiena noħroġoni fuq quddiem, għax Alla tagħna huwa l-Alla l-veru, Alla li jirrispondi bin-nar, Alla li jbiddel il-ħajjiet, Alla li jfejja, Alla li ma joppressax imma jagħti t-tama. Ma nibżaw minn ħadd, mill-ebda reliġjon falsa, mill-ebda idolatrija. Aħna għandna l-messaġġ tat-tama u mmorru dejjem bl-imħabba. Id-demonju kif tidher f'dak it-territorju u l-ispirti dak il-post tal-irħula jibdew jirtriedu. Minħabba dak li hemm ġo fik. Anke jekk tħossok l-iktar bniedem inutli, hekk għamel Alla. Għax mhux kif tħossok jgħod xemm miktub. Kun naf din jekk jogħġbok. Anke jekk tintaqa' mal-ikbar satanist, mal-ikbar witch doctor. L-ikbar witch doctor, l-ikbar satanist, ma jistax jisħtek, ma jistax imardek, sakemm ma temminx il-gidba ta' Satana. Jekk Alla bierek il-poplu ta' Izrael u Alla qas kien jgħix fihom u kien hemm l-ikbar witch doctor ta' dak iż-żmien Balam mar biex jisħithom u ma setax jisħithom. Separa inti l-qaddis ta' Izrael jgħix fik. Kif tista' tinsteħed? Temminx kideb għall-linja teoloġija mat-tajba ta' Alla. Dak li Alla bierek l-ebda bniedem ma jista' jisħed f'isem Ġesu Kristu. Għall-linja ruħek ma' din il-verità. Meta tmorru fl-imkien, aħdmu b'sinkronizzazzjoni b'allinjament, tkunx l-Ispirtu Santu toħtok, tkunx l-Ispirtu Santu taħuk, aħdmu, id fit. Jekk jinvitak biex tidħol inti fil-konversazzjoni, idħol. Imma jekk ma jinvitakx u jkun qed ilaħħaq u qed jirrispondi kollox u qed idieħ l-Evanġelju, itlob għalih. Ġo qalbek mal-mulej, ħajkun hemm flow, ħajkun hemm ordni, ikunu jafuna mhux mill-konfużjoni tagħna, ikunu jafuna mill-imħabba tagħna. Aħna rridu mmorru naraw in-nies
jarawna dawn nies għandhom l-imħabba, jiftehmu bejniethom, jaħdmu bil-paċi, iġibu sliem fl-irħula. Meta tmorru tevanġelizzaw, tnatfux xħut qabel taqbduh. Tuqax tgħidlu għax l-istatwa u għax dik u għax oħra. Tippruvax tirbaħ l-argument, irbaħ il-persuna. Targumentax il-Vanġelu, iżda komunika. Ikkomunikaħ l-Evanġelju. Ikkomunikaħ, kun nittra ħajja, kun messaġġ ħaj. Għax dak li se tiltaqa' miegħu mhux kemm taf Bible verses ħajiftakar. Taf x'jiftakar xrieħa ħallejt miegħu. Għalqu għajnejkom kollha. Issa ħanajdilkom biex bajnejkom magħluqa tieħdu nifs il-ġewwa u qed ixxommu l-iktar ikel favorit tagħkom burger, donut, xi pizza taqsam, xi ribaj medium well, xommuha. Issa ħanbiddilkom it-toma tar-rieħa tagħkom. Issa xommu l-iktar żibel jinten li qatt xammejt f'ħajtek. Xommu. Dik jibqa' jiftakar l-attitudni tagħna. Kien hemm nies kemm inna navanġelizzaw qabel kelli attitudni ta' żibel jinten. Irrid nirbaħ l-argument, irrid ikolli raġun bil-Bible verses. Illum ma nurjomx fejn hu l-Bible vers, nurjom il-Kristu minn ġafija, nurjom li jrid ifejjaqhom, nurjom li jrid iħobbhom, nurjom li jrid itihom it-tama, nurjom li jrid isalvhom mingħajrhom ma jistgħux ikunu salvaw dik hija l-verità u mhux ħanawwiġha. Kun ittra ħajja għax dik ħajiftakar. U meta jkun rasu fuq l-imħadda, waqt li jkun is-sabbat għax il-gburin kollha ħajissabtu xi darba, Kristjan vera ħabni men, dak vera għandalla ħaj. Bdejt nargumenta miegħu hekk urin il-imħabba. Joshua vera għandu lill-Alla l-ħaj. Xorta ħabni u bdejt nopponih. Bdej jurin il-verità bl-imħabba, mhux biex jirbaħ l-argument. U meta jkunu rashom fuq l-imħadda jew fit-traffic, iġġamjati, itihom ħsieb l-Ispirtu Santu u jgħidilhom Alla tagħhom huwa Alla l-veru. Indem. Halleluja. Id-dinja mimlija ġrieħi u kliemek għandu jkun ta' fejqan għan-nies, mhux xabla bla spirtu, imma x-xabla Ġesu qal il-missiera tifittex il dawk jadruh fl-ispirtu u fil-verità. Ħafna kults, ħafna nies jafu l-Bibja bi kburija għandhom għarfien u ħafna aġnar jużaw il-kelma u toqtol. Littra waħda toqtol, ix-xabla waħda toqtol. Imma Ġesu qal il-missiera tifittex il dawk jadruh fl-ispirtu u fil-verità. Aħna għandna jkun hemm il-fejqan mal-kliem tagħna. Għandu jkun hemm it-tama mal-kliem tagħna, għandu jkun hemm id-dawl mal-kliem tagħna, għandu jkun hemm is-soluzzjoni mal-kliem tagħna. Dejjem. Jekk il-messaġġ anke jkun dwar indiema ma jkunx fih soluzzjoni, ma jkunx ġej minn Alla. Messaġġ minn Alla dejjem jkun fih soluzzjoni ma twiddiba. Dejjem għax il-missier iċċanfar dawk li jħobb. Halleluja. Issa ħanaddilkom affarijiet prattiċi. Kif għandek tibda konversazzjoni, sajjieda tal-bnedmin, fishers of men. How you can break the ice. Kif għandek twitti triq. Meta tibda konversazzjoni fir-realm ibda konversazzjoni dejjem fir-realm naturali. Tmurx fir-realm spirituali. Ħantikom eżempju. Ġesu fi Ġwanni 4, vers 8, ma marx fuq is-Sammaritana, he's the perfect model. Huwa l-modell perfett. Ma marx fuq Alla jien Kristu indem. Ma qallix jienu li ħlaqt id-dinja. Jienu rrid ngħixha fik. Ma qallix hekk. Tax Alla l-ewwel. Tejni nixrob! Mar jitkellem naturali x'kien jaħsada. Jekk persuna mejta, jekk persuna għadha mejta spiritualment tixalla il-Ġesu Kristu, jekk tixalla d-dawl ta' mija, marriċ ħatajdlek. Allura aħna rridu nkunu orrif, rridu nkunu nies bil-għaqal,
Allura kif għandek titratta magħhom? Ġesu kien il-modell perfett. Ara kemm kien għaqli Alla u hekk qed nara fil-ħajja tagħna jien. Għaqli kbir. Mela għal dik Alla dik wara il-miraklu ta' Kana għatini nixrob. Imma n-nies mbagħad bdew isiru jafuh minn messaġġ għal ieħor minn jinżel fil-ħula. Fejjaqni. Tini niekol. Ħanamluha miegħek, ħaniġu warajk. L-ewwel darba mhux hekk għamel. Jekk inti tkun art tal-ħajja u tibni ħajja u tibda tidher fl-irħula ftit ftit, hekk jibdew jagħmlulek in-nies. Dak li xandar il-kelma ta' Kristu. Dak għandu l-fejqan ġa fih, ħanajdlu biex jitlob miegħi biex ifejjaqni. Fejn imuru jxandru l-verità ħammur magħhom. Hekk ħajibdew jagħmlu. Għalhekk irdu nkunu art tal-ħajj, irdu nibqgħu nibnu bil-mod. Mhuwiex dwarna ma huwa dwar huwa mela hekk. Alla għaqli. Qabel meta kont imur nipprika ħadd ma kien jafni u ma rridx li jkunu jafu li jridu jkunu jafu lilu. Imma llum fejn immorru jgħid inti lek li xandar il-kelma talla. Inti ġejt sena ilu niftakrek hawnhekk. Hekk irdu nkunu kollha, mhux bis-saħħa tiegħi għax jillaqqasaw levels l-iktar bniedem injorant tad-dinja. Kont il-ħabs Alla biddilli ħajti. Illum li ngħix il-Kristu biss, ma rridx ngħix għalija nnifsi. Jien nibża minn Alla. U l-biża tal-Alla għandu tkun priorità għalina, mhux li nibża li mmur il-bot minnu, imma li nibża li mmur viċin tiegħu. Ħalli żgur ma nikdiebx, żgur ma nfottix il ta' fuqi, żgur ma nisraqx fuq ix-xogħol. Żgur ma niggosipjax, żgur ma ngħidx kliem li jkisser. U Alla jagħmlek art tal-ħajj u kull fejn tmur tibda tmiddel l-atmosfera. Tibda tmiżel l-atmosfera tal-irħula, ix-xjaten jirtredu. Ġejja ħasda kbira. Jien nemmina, int emmina. Halleluja. Ġesu huwa l-modell perfett. Jagħmlulek bħal Ġesu, għal Ġesu marru biex jitihom il-ħobs, imma ma rridux il-ħobs spiritwali kif qallhom fuq il-ħobs spiritwali kollha telqu bit-72, 12 kien fadal titu tilquntom ukoll. Marru jużaw ħallikel naturali u jien għaddejt minn esperjenzi u llum tallimt jiġu jitolbuk il-flus. Ittuhom xa drogi imma jekk inti l-mulej jmexxik ixtrilhom biċċa ħobs. Ixtrilhom fiex kun ilma ħajaraw l-Alla minn ġafik. Kemm il-darba ngħaddi minna, fil-bidu tqarraq dartex kont għadni immatur spiritwalment. U rajthom minn xurin għax tajthom il-flus. Imma issa Alla jgħalmek kienet nallimkom mill-fallimenti tiegħi ta'. Daqs kemm fallejt, ma bdejtx kienu jiġu jisaqsuni mistoqsijiet. Idla immur fil-kamra ta' ġewwa u Alla jtini soluzzjoni. F'Eġipt minn dak li Alla jgħidli. Illum Alla l-kelma tiegħu xabla toħroġ minn ġafik minn qabel u tgħidilhom xi jrid jisma', tgħidilhom fejn tibati spiritwalment. Ejja nibnu r-reputazzjoni ma' Alla, mhux u l-bnedmin waħedhom jiġu għand Alla, għax inti ir-risposta ta' Alla fuq din l-art. Mbagħad hekk nagħmilhom jiena nibda fir-realm naturali. Ħalli ma naħsadhomx. Bonġu sieħbi nżabbari. Bonġu sieħbi nxlukkajr. Bonġu inti Bormlis. Bonġu inti minn San Ġwan. Int Ġwanniż x'jgħidulkom ta' San Ġwan. Kien hemm xi ħadd qalli xi ħaġa bil-bum wkoll, nsejx kienet minn dak iżmillaw. Illu kif int sieħbi, ma nibdiex. Għax jekk ħadd xi ħaġa spiritwali ħajinħasdu n-nies. Mal-ewwel ħajkun hemm min jiflaħa għax ħajkun hemm min jissaqqa, imma inti mbagħad tikber fid-dixxerniment. U tibda tarafhom in-nies Alla jibdew jgħid da jiflaħ hekk, da jiflaħ dil-kelma, da ngħidlu hekk. Da teħktib biss u jieħdu, imma jekk tgħidlu kelma jitlaq. Jarak brainwashed. Hekk irdu niġu dak il-livell. U ma narfawx il-piss fuqna. Ħajkun hemm tarida ħażina. Id-dinja sfortunatament qed waġġaħħom in-nies u n-nies qed jipuraw mill-weġa' tagħhom. Imma aħna għandna soluzzjoni, għandna l-fejqan. Kif nara annimal jiftaħ li triq għall-Evanġelju. Dan il-kelb jikdem ngħidlu. Mal-ewwel. Jaċċetta l-Kristu jispiċċa. Żgur. Tihom kompliment kif ikellmuk, ikun xi anzjani u hekk ta' sakramentu żmien. Għajdlu qasti der u vera ġili qas kunu jidru, kien hemm wieħed bdejt inkellmu d-disejn bellaħna 76 għandu, kien hemm Felis Jemmi Bormla milux. Tihom komplimenti
Ibqa naturali fil-bidu, ibqa naturali. Ħalli il-mulej jiftaħlek il-bieb. Halleluja. X'tempa għandna llum mażis, kemm taħraq tħossa x-xemx. Waħd iftaħ triq għall-Evanġelju hemmhekk. U mbagħad skont xi joħroġ minn hemm neħtlu. Iftakru li mhux kulħadd jista' jirċievi l-istess, hemm min tiżralu, hemm min issaqqieh. Għax mhux ta' kulħadd taħdem l-istess iż-żerja. U mbagħad tgħidlu għandi kelma għalik mingħand il-mulej. Ħafna nies jgħiduli meta nsaqsihom kif inti. Ma tantx intajjeb, għandi uġigħ f'saqajja. Għandi tfal qed jagħmlu bum, Alla tiegħi ifejjaq. Alla tiegħi jeħles, Alla tiegħi jrid jgħixha fik u l-mulej biddil il-messaġġ. M'għadniex nxandru l-Vanġelu tad-denominazzjoni, ma nxandrux il-Vanġelu tar-reliġjon, aħna nxandru l-Vanġelu tas-saltna li Alla rid jgħix fil-bnedmin. L-Ispiritu Santu jrid jiġi fik, irid jiġi għandek, irid ifejqek, irid jiġi miegħek id-dar biex inti tkun id-dawla l-familja tiegħek. U tispiċċa titlob magħhom u jaċċettaw il-Kristu u tihom kodba anke l-familji tagħhom. Dawk il-kodba biżmien li ġej terrifikanti ħajmorru jiftħuh in-nies. Naf x'qed ngħidlek. U tgħidilhom ikun kemm għandu żmien Alla jrid jgħixha fik anke kif tmur biex tilħaq tabib. Alla jrid tik l-erf li d-dinja tonqoshom. Itik l-erf tas-sema biex inti taċċelera ruħek fit-tajjeb. Irid jgħinek fil-karriera tiegħek, fl-istudju, fil-familja, fir-relazzjoni tiegħek. Irid ikun hu li jażillek il-mara ta' ħajtek u jrid ikun hu li jażillek ir-raġel ta' ħajtek. Għax Alla jaf dak li isostnik u Alla jaf dak li jkissrek għax huwa għamel il-bniedem. Alla jaf xi jsostnina. Tihom kliem mistoqsijiet u tweġibiet li ħafna jagħmluli fit-toroq. Waħda mill-iktar mistoqsijiet li nagħmel jiena, il-mulej darba ħarġa minn ġafija, għaddi kif ħarġet ta' naf u tiftaħ triq għall-Evanġelju. Taf x'ngħidilhom wara li nkun kellimthom naturalment. Taf min se jkun hemm fil-ġenna. U jeħlu, taf se jkun hemm fil-ġenna ngħidilhom. Nistenna 5 sekondi jew 10 u ngħidilhom nies maħfura permezz tad-dem ta' Kristu għaliex aħna kollha ħżiena kollha għamilna dnub kollha waqajna ma' Alla jrid isalvana kull min jiġi Ġesu u jagħmlu sidu s-Salvatori tolbu maħfra Alla jdaħlu fil-ġenna miegħu. U f'40 sekonda ngħidlu l-Evanġelju mbagħad għax Alla kab lid-dinja li bagħat il-libnu l-waħdieni biex kull min jemmen ma jkunx ikkundannat għaliex kulħadd jitweled ikkundannat imma permezz tiegħu salvaw. Għax kull min jilqa' lilu lil Ġesu Kristu Alla ta' seta li jsir u liedu subien u bniet u kull min se jaħsem il-mulej ikun salvat. Ġwanni 3:16, Ġwanni 1:12, Rumani 10:13 u jinfetħu. Tieni dak il-ktieb jgħidlek. Halleluja. Opportunità kbira l-Evanġelju f'Malta. Kif jarawk jgħidulek intom tal-Ġehovah. U jien ngħidilhom tal-Ġehovah ma jemnux li Ġesu huwa Alla. Ġesu huwa Alla. Li ġie mill-eternità sar bniedem minħabba ż-żibel tiegħi. Hekk mal-ewwel ngħidilhom. Għax aħna kollha nitwildu medinbin biex kull min jemmen fih isalva. Tieħ qalbek u salva l-mulej. U mbagħad jgħiduli jien tajjeb ta' qatt ma mill-dnub. Ngħidlu mela laqas biss kien jaf bik Ġesu għax ma kienx imur fuq is-salib biex jiġi trieraq. Mela inti Salvatur ieħor ngħidlu. Mbagħad ngħidlu ġieli kdiebt. U ejja ġieli x'ennaq ta' xi mara ngħidlu mela dniebt għax Ġesu qal min iħares lejn mara u jixtieqha. Bum u jidħol Ġesu. Jgħidli mhux kulħadd jagħmel hekk. Ngħidu hekk kulħadd għandu bżonn is-Salvatur. U wieħed. Għaliex Alla ma jwaqqafx il-gwerer. Għaliex? Għatlu, ngħidilhom, kważi kun nar ta' Sibt. Jekk Alla jieħu ġudizzju mal-ewwel żball tagħna kieku aħna kollha mejta llum diżintegrati. Alla kien jaf se nagħmel imma ma jġennix. Meta mmur, hekk ngħidlu, ħaneġi ntik daqqa ta' pon ngħidlu.
Ngħidlu Alla kien jaf li ħanamilha, imma ma ġennixu għax rid jien. Ġifieri l-gwerer, il-ħażen, il-bniedem qed jagħmlu mhux Alla, għax tagħna rida ħielsa. Mu ma minnix robot, għalhekk issa qed tikkmandana lilek, lili kull min jisma' l-messaġġ biex induru lejh għax huwa ħejja ġurnata li ħajjiġġudika id-dinja kollha tiegħu bil-ġustizzja kbira bi bniedem li huwa ħatru u li qajmu mill-imwiet u ta' prova tiegħu u ħajerġa' jiġi t-tieni darba biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Halleluja. 5. Alla kattiv tamma qed iħalli tfal imutu bil-ġuħ. Ejwa, hija ħaġa ta' dwejja ngħidilhom, imma Alla qalilna fl-Iskrittura illi huwa ħalaq kollox tajjeb, Ġenesi 1:31. U s-sema hija tal-mulej, Psalm 115 vers 16. Imma l-art huwa taħħal il-bnedmin. Jiena kieku minnek nistaqsi ngħidilhom istituzzjonijiet fosthom reliġjużi, triljuni ta' deb f'arkitettura u suppost ngħinu lin-nies kieku jbiju kollox id-dinja kollha tgħix b'dak id-deb. Kull 3 minuti persuna fl-Afrika tmut bil-għaġġ. Mela mhux Alla huwa ħażin, imma l-bnedmin huma ħżiena. Fit-tieni miġġa il-ħażen kollu ħajjintem. Għalhekk għandek bżonn il-Kristu. Halleluja. U mbagħad jgħidu li dik mhux il-bniedem kitibha 6. Dik mhux il-bniedem kitibha u Alla li fetaħ li qalbi fuq xi ħaġa biha jiena ersaqt lejn il-mulej. U di hekk nirrispondija u n-nies għatew jibdew jitmejlu bejna u kif jgħidu li di u ngħidilhom x'ħanajt issa ġib dak il-ktib law. Għalhekk ħajmorru jiftħuh fl-aħħar ta' żmien. Ngħidlu ġieli rajta x'joħroġ wara x-xita. Jgħidli ejwa l-qawsalla. Ngħidlu dik Alla għamilha l-qawsalla. Ngħidlu biex wieħed li mhux ħajarġa' jerreq l-art għal darb'oħra minħabba l-ħażen tal-bnedmin sa ma jiġi t-tieni darba. Imma wara li salvaw 8 biss mill-arqa ta' Noa u wliedu u l-mara u n-nisa tagħhom kellu uliedhom emigraw. U llum huma territorji huma pajjiżi kbar. Magog, Persja, Togarma, Kush u Put. Ngħidlu dawk illum huma pajjiżi. U mbagħad insemmihomlu. Ngħidlu kif tarawhom jattakkaw l-Iżrael 7 snin ikun fadal fuq l-art u ibda prepara għaliex ġej il-mulej u jekk ma tkunx tiegħu ħajjiddispiċika l-omrok. Ġibu law dak il-ktieb. Magog, Russja, Persja, Iran, Togarma, Turkija, Kush, Sudan, Put, Libja. Ir-Russi ġeġa poġġew l-armi tagħhom u dak iż-żmien qiegħed qarib u jinfetħu n-nies. Profezija qiegħda hemm mingħand Alla. Pawlu Atti 28 kien jevanġelizza bil-liġi u bil-profezija. Aħna wkoll għandna nevanġelizzaw. U mbagħad jgħiduli emmin mela Alla Ġesu miet issa żgur kulħadd salvat. Ngħidilhom Alla kien ikun inġust li kieku jħalli lil Hitler jidħol il-ġenna għatel 6 miljun ludi u aktar sinjura. Għalhekk hemm jum ta' rendi kont u ġustizzju mingħand quddiem Alla għax aħna kollha nitwildu midinbin. U mbagħad tgħiduli ewwejja Alla huwa mħabba. Veru li huwa mħabba, imma nafu li jħobbna ta' xi sinjura. Għax ġiet trieraq fuq is-salib. Mhux biex inkomplu fil-gideb, mhux biex inkomplu nisirqu, mhux biex inkomplu fil-pornografija, mhux biex inkomplu fl-omosessualità, mhux biex inkomplu niġġieldu, mhux biex inkomplu nqassu, mhux biex inkomplu ngħiru, imma biex induru lejh. Is-salib u l-imħabba tal-Alla mhijiex liċenzja biex inkomplu fid-dnub. Is-salib u d-demm imxerred ta' Kristu huwa liċenzja biex induru lejh. U jtina ħniena min ikompli hemm qed jikkalpesta d-demm ta' Kristu u ma jafx x'inhu jagħmel. U jtik natura ġdida minnu fih jekk iddur lejh u Alla jiġi jgħixha fik. Dak kien il-messaġġ tal-Alla. U ġieli nintaqa' ma' nies ejwa jużaw l-Iskrittura u jkunu tajbin, jkunu tajbin biex ikissru kollox barra mill-kuntest.
ħafna. U fil-bidu qas kont inkun insibtar, imma llum sirt inħalli l-Ispiritu Santu jirrispondi minn ġa fija. Jgħidu jekk l-Ispiritu Santu mhuwiex Alla, Ġesu mhux minn dejjem kiel. Alla ma jridx li nintaqgħu f'ġemat. U mbagħad darba Alla qalli għamel del mistoqsija u tinduna jekk bniedem ikollux l-Ispiritu Santu u le. U meta nagħmel del mistoqsija nkun naraf il-bniedem fejn hija spiritwalment. Ngħidilhom min qatlu lil Ġesu. Min m'għandux l-Ispiritu Santu mhux ħajwieġeb tajjeb. ħafna nies jgħidu li mhux il-ħżien qatluh għax hu tajjeb. Mhux il-Lut qatluh. Ġwanni 10, vers 18, Ġesu reħu ħajtu għalina. Jiena qtiltu l-Ġesu, xi ħabb l-Ispiritu Santu ħabba fija jgħidlek miet. Ħalla ħajtu għalija, imma jiena għandi s-seta li nerġa' ntallaħħal fuq, Kristu jgħid. Jiena għandi s-seta li nerġa' ntallaħħal fuq. Halleluja. Praise the King. Ġagbu 5, vers 7. Ejja, l-aħħar 5 skritturi l-aħwa, ħanispiċċaw din għaliex Alla jrid jagħmel esplużjoni. Alla jrid jagħmel esplużjoni bejkom. Ġwanni 5, vers 7. Halleluja. L-aħwa stabru sa ma jasal il-mulej. Ara il-bidwi. Il-bidwi. Ftakruha, il-bidwi. Joqgħod b'sabar kbir jistenna il-frott għażiż tal-art. Il-bidwi għandu paċenzja kbira. Għax Alla ma jrid il-ħadd li jintilef imma li kulħadd jasal għall-indiema. 2 Pietru 3 vers 9. Il-bidwi huwa l-missier. Paċenzja kbira għandu l-missier. U l-frott għażiż tal-art huma l-erwieħ li hemm fid-dinja. Joqgħod b'sabar kbir jistenna il-frott għażiż tal-art. Sa ma jieħu x-xita bikrija u mwaħra. Il-xita bikrija spiritualment ħaduha fl-Atti tal-Apostli 2. Ix-xita mwaħra għadha qatt ma ġiet. U jiena llum bil-biża' t'Alla ħanżomm kontabbli il-Knisja ta' Malta. Jekk ix-xita mwaħra ma tasalx globalment, mondjali, fuq l-art biex tmixxi il-ġnus l-oħra, il-Knisja ta' Malta tkun kontabbli quddiem Alla. Żgur. Alla qalli. Ħanaddikom minn passaġġi oħra. Alla qalli li Malta fuqha jiddependi jekk isirx ir-revival tal-aħħar xita mwaħra jew le. Stabru intom ukoll. Awwu qalbkom għax il-miġġi tal-mulej qrib. Daqt jaħtafna ma jrid jagħmel esplużjoni Alla l-ewwel. Għax Alla qatt ma tilef u mhux ħajitlef bl-Ispirtu Santu ġal-bniedem. Jekk ħareġ l-Iżrael bl-Ispirtu tal-Alla fuq Mosè biss. X'jista' jagħmel bejkom li għandu l-Ispirtu Santu ġa fejkom għax dak li hemm ġa fejkom huwa akbar, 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 akbar mill-akbar idolatrija. Tal-iktar reliġjon falsa dik il-kult tal-mewt. Stabru intom ukoll, qawwu qalbkom għax il-miġġa tal-mulejja fil-qrib tgergrux. Tal-biża' din għalhekk itwaqfu r-revival. Qed gergru kontra xulxejn. Min għandu widna jisma' x'inhu jgħid l-Ispirtu Santu. Qed ingergru kontra xulxejn. Qed ingergru! Għalhekk qed jaf ir-revival. Tgergrux kontra xulxejn l-aħwa biex ma tkunux iġġudikati. Ħafna ħajibdew jaqgħu taħt il-glorja tal-Alla. Tgergrux kontra xulxejn l-aħwa biex ma tkunux iġġudikati. Araw li mħallef qiegħed hawn quddiem il-bieb. Ġewel 2, vers 23. Alla jrid jagħmel affarijiet kbar. Beyond our human peanut brain. Ġewel 2, 23. 24, skużawni l-aħwa. Halleluja. U li Tzjon ifirħu tennew fil-mulej Alla tagħkom għaliex u tagħkom ilma bikri kif imiss.
batilkom ix-xita bikrija, Atti tal-Apostli 2 saret din. U ix-xita imwaħra. Din il-kelma ili biex naddija u dejjem iwaħħanni Alla żmien għalli l-lum tittaddija ta' Ġewel 2. La ħanistqarra ħatiġi liġi. Alla jrid. Inti trid bniedem, ġisem ta' Kristu. Inti trid kisser id-dlam mhux il-ħuk. Ġisem ta' Kristu. Inti trid tgħix għal Alla u mhux għalik innifsek. Ġisem ta' Kristu. U x-xita mwaħra bħal fl-imwaddi. L-andrijiet jintlew bil-qmuħ qamħ. Li masar ifuru bimbi ġdid. U żejt. Qamħ. Ara x'ħajġib Alla jekk ħanobduh da fuq il-poplu tal-Alla kollu ħajaqa. Sosten fiżiku u abbundanza tal-ħsat qamħ. Imbi ġdid, ferħ u ċelebrazzjoni. Pensjonanti, l-aħjar imbejt huwa tal-aħħar aktar mill-bidu li kellek. Umu u ibdew xandru l-kelma tal-Alla fis-supermarket u fit-toroq. Hemm xi oħra kattoliki jridu jisimgħu u jridu salvaw. Nafx qed ngħidilkom għaliex Alla ħajibda jidher lin-nies li mhux iħobbuh u jagħmlu li jridu bih, lil-nies li għandhom il-biża ta' Alla. Għalhekk der il-Kornelju. Alla ma jidirx nies li jħobbuh. Alla jidher nies li jibżgħu minnu. Jeħtieġ li nimxu fil-biża tal-Alla. Ħalli Alla jagħmel l-aħħar xita. Iż-żejt iġib dilka spiritwali u vitalità sħiħa l-Ispiritu Santu ħajjaqa bil-qawwa. Flimkien kollha jġibu restawrazzjoni sħiħa tal-ħajja u l-benesseri. Wara li n-nies jindmu irid ikun hawn indiema ġenwina, inkluż bija kulħadd, kull minu ta' Kristu. U bekk iwettqu il-wieda u l-favur ta' Alla u patt imġeddet għax Alla ma jaħdimx mingħajr patt. Ġeremija 5 vers 24 ara kif ħajidħol dan il-passaġġ profetiku fis-sena 2026. Vers 24. Ma qalux f'qalbhom ara għal xiex ħanibżu mill-mulej Alla tagħna? Ma qalux qalbhom ħanibżu mill-mulej Alla tagħna li jagħtina x-xita f'waqta, l-ewwel xita u x-xita tal-aħħar li waqfinna il-ġimgħat tal-ħsat u ħarisomna. X'qed jgħid il-mulej? Min hija bil-Bibja Maltija ara xaw fil-parentesi. Il-ġimgħat tal-ħsat. Iż-żmien bejn lejt il-kbir u lejt il-50 Pentekoste. 24 ta' Mejju 2026. Qegħdin fl-linja profetika l-aħwa. Mill-5 ta' April 26 sal-ħadd 24 ta' Mejju 2026 qegħdin f'linja profetika. Alla jixtieq jibgħat ix-xita imwaħra tiegħu. Qegħdin bejn lejt u bejn il-Pentekosti ta' 2026. Qegħdin f'linja biex Alla jitfa' x-xita mwaħra. Kif sawwab l-Ispiritu Santu fuq l-ewwel Knisja. U jgħid dan jiġri l-mulej li fl-aħħar jiem insawwab l-Ispirtu tiegħi fuq uliet, subien u bniet u ulietkom iħabbru l-Evanġelju. Ix-xjuħ ikollhom il-viżjonijiet, iż-żgħażagħ jaraw id-deriet. Irid jagħmilha l-mulej. Il-kwistjoni hija li Alla irid, il-bniedem irid. Alla bat profeta f'dan il-nazzjon. U qal jekk l-iskaletru u l-Adam mhux ħajġi flimkien,
Alla ma jistax jinfuħ l-ispirtu tiegħu. Ġewel 3, Alla jinfuħ l-ispirtu tiegħu. Jekk ħajkunaw indiema ġenwina, jekk ħajkunaw obbedjenza perfetta minn Malta, ma jimpurtax kemm ikun in-numru, għas ikun 300, Alla ħajfarra ix-xita mwaħra u n-nies ħajibdew iduru b'kelma waħda, bi predikazzjoni waħda 3000 jiġu, mhux titħabat fil-vojt minħabba n-nuqqas taqda tal-ġisem ta' Kristu. Ukoll jekk il-Knisja ta' Kristu ħatibqa' rieqda, Alla ħajati l-art tagħna lil barranin. Il-mulejja jgħidilkom illum ta' fad-dawl, ta' fal-għażla llum, ta' dawl jew id-dlam, l-imħabba jew il-mibeda, il-barkiet jew is-saħtiet, l-għaqda jew id-diviżjoni. Jekk mhux ħajsir hekk, Alla ħajġib il-ġihad minn flok l-eħad. Eħad ħaġa waħda. Jekk il-Knisja ta' Kristu mhux ħatiġi flimkien, jekk il-Knisja ta' Kristu mhux ħatumilja ruħha, jekk il-Knisja ta' Kristu mhux ħatitlob apoloġija fejn waġġet xi ħadd, jekk il-Knisja ta' Kristu mhux ħatneħħi l-gburija minn nofs, jekk il-Knisja ta' Kristu ħatkun dipendenti minn fuq anfisha, minn fuq il-ġilda, minn fuq l-ispirtu, ġej il-ġihad. Eħad jew ġihad, xema jew xarija, Goshen jew ġizja. Illum tridu tażlu, għandkom sal-Pentekoste u l-mulej tana sinjal. L-ewwel ġab il-profeta Rajomi u issa ħajkun hemm min joħroġ għall-politika li jħaddan ideoloġija Iżlamika. U dan urina l-kulur tiegħu għax ix-xitan jurek minn qabel x'ħajamel. Qed jiġġieled tal-moskeji, qed jiġġieled tal-Quran biex jokonna lill-uliedna. U l-Knisja ta' Kristu tittuħat t-porċinella. Alla tjibki. Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Eħad. Eħad. ħaġa waħda. Mux taħseb int. Mux kif trida int. Xema. Isma. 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 Għada xema, għax inkella ġeja x-xarija liġi li tifqakom. Goshen kull ma għandi huwa tiegħi, jgħid il-mulej, kull ma għandek id-doni. Il-kelma li tħabbar minn ħalqek. Kemm taf, karizma, kollox tiegħu. Flusek huma tiegħi jgħid il-mulej. Kollox minn għandek, anka n-nifs l-għandek. Goshen, kollox tiegħu irid ikun. Daqshekk ngħid kulob. Il-Knisja li tmur lura fil-bidu. Għax tal-aħħar isir fil-bidu. U fil-bidu jsir fl-aħħar qabel jaħtaf il-ġismu. Aħna fuqna qed jiddependi il-qawmin spiritwali. Alla ħajżhom il-Knisja ta' Malta kontabbli. Jista' xi ħaġa joħroġ tajba minn Nażaret. Jista' xi ħaġa joħroġ tajba minn Malta. Bil-ftejt irid jaħdem Malta biex juri l-qawwa tiegħu Alla. Bil-Maltin irid jaħdem. Ma batux għal xejn il-Pawlu. Il-Pawlu ma batux għal xejn. Irid iġib l-opra fit-tmiem tagħha. Inti u jien bil-biża t'Alla ħanibsu mill-mulejja Alla tagħna. Ma qalux f'qalbhom ħanibżaw fi żmien Ġeremija tilfuha. Ħanitilfuha aħna ċerċ. Hemm l-elezzjoni fit-30 jekk niġu flimkien qabel il-Pentekoste. L-Iżla ma jitlax. Jekk ma niġux flimkien u ma jkunx hemm indiema u umiljazzjoni u nfittxu l-wiċċ Alla u nitolbuh maħfra u nħarsu lejh u nitfgħu l-iskejjer u l-irmiet fuqna tal-gburija li għandna. Alla ma jħares lejna. Imma jekk nagħmlu dan indiema jiġib indiema nazzjonali u Alla jfarra l-ispirtu tiegħu. U dak kollu li żrajna kemm inna fil-Kristjaneżmu jfaqqas.
u jġib iż-żieda, u jġib il-qawwa, u jġib il-glorja. U n-nies jibdew jgħidu daw għandhom l-Alla l-ħaj. Id-dinja tibda tibżam il-Knisja l-vera ta' Kristu. Eħad jew ġihad joqtluna. Jekk niġu ħaġa waħda ninneħħu l-gburija, Alla jkun eżaltat. Xema ħanisimgħu minnu isma' Iżrael. Jekk ħanisimgħu minnu x-xarija jew neħja. Goshen kollox tiegħu inkella tiġi l-ġizja. Taf x'tagħmel ġizja? Titħallas biex tmur il-Knisja. Għax Alla tagħna mhuwiex Alla tagħhom. Kollok tħallas. Mela aħjar kollox issa l-Alla bil-mod. Mhux ħajħallukom libertà reliġjuża. Jekk il-Knisja ta' Kristu din hija twissija minn Alla. Min għandu widna jisma' Alla l-imbeċilli jqabbad, il-ħmir, l-iżgħar. Jekk niġu flimkien u Alla għandu risposta u ħanaddu minna s-sara. Bikkieni Alla. Ħassejt l-imħabba tiegħu, ħassejt l-ġieħ li għandu għal-ġisem ta' Kristu. Li suppost qed jimmanifesta l-Ġesu. As Jesus is, so are we in this world. I love you, ta' marriċ not miegħek imma. Dak mhux Ġesu. Qed nikmanda l-iskaletru llum, qed nikmanda l-Adam biex jiġi flimkien. Kif jiġi flimkien Alla tgħid ħajjinfoħ l-ispirtu tiegħu, ħajjitfa' x-xita mwaħra, il-ġisem ħajjiġi ħaj, għax ta' kif qed jara Alla qudiemu mejjet il-ġisem, meta jara d-diviżjoni, il-mibeda, ir-rabja li xulxin mejjet jara il-ġisem. L-għadu fil-bieb, il-kapitlu ta' wara dan, l-għadu fil-bieb. L-għadu tagħna jgħid fil-bieb l-aħwa. In-nazzjon ħajaħdunna. Jekk aħna ma nkunux ħaġa waħda. Dik biss qed jirrikjedi Alla, mhux sforz, mhux ġlied, mhux kumbattiment, mhux inħossni aħjar, mhux laboring, nisforza u ngħajja u blara. Ħaġa waħda jrid. Ninaqdu. Nkunu ħaġa waħda, kif fuq u l-missier ħaġa waħda. Nażlu qegħdin f'linja profetika ismewwiet iridu jinfaqgħu. Alla jixtieq ifarra. Alla jixtieq ifarra l-qawmien u x-xita mwaħra qed nara. U l-eliqi huma kollha lesti biex jiġu għand Alla l-ħaj. Imma mhux jiġu xi jaraw, ara dawn mhux l-istess, kif mhux jaqblu. Nies għandhom l-Ispirtu Santu qasja fuqhom, qed jitkellmu fuqhom. Ismewwiet iridu jinfaqgħu letteralment iridu, imma hemm demonju spiriti mniġsa u prinċipati u li l-Alla qed jixluh bihom. Ara għandek id-diviżjoni fil-ġisem. Ix-xitan huwa legalistiku u qed inigżu lill-Alla. Qed iwaqqaflu jdejh, qed iwaqqaflu l-barka, qed iwaqqaflu ż-żejt, qed iwaqqaflu l-imbit. Kieku il-ġisem u f'isem Ġesu Kristu ħajsir ħajġi ħaġa waħda u ħajkun hawn umiljazzjoni, kif tmur tipritka l-kelma, il-frott u l-ħsat tieħdu dak il-ħin stess. Għax ġejja accelerazzjoni fl-ispirtu. Ġwanni 15. Vers 5. Iftakru, huwa ġej iħabbar l-Evanġelju l-Anġlu qal tal-mulej, nies li joġbu lilu. Nispera li kollha tnoġbuh lill-Alla. Ġisem ta' Kristu, nies li joġbu lilu bnedmin ta' rida tajba. Jekk aħna rridu nilħqu l-mitluf. U mbagħad ħanibdew nobodu xi ħadd hawnhekk li ma nkellmux jew nibdew nxommu jintien. Alla tistenna li nimmanifestaw il-Kristu bejnietna. Ġwanni 15 vers 5. Domnik, jekk jogħġbok bri. Jiena d-dielja qed jgħid Ġesu, intom il-frijej min jibqa' fija u jiena fih
Dan jagħmel ħafna frott. Il-frott, l-erwieħ li qed jistenna l-bidwi. Ara Ġwanni 15 ara. Versu 1 Ġesu jgħid, jiena d-dilja veru u missier il-bidwi. Ara x'paċenzja għandu ta' Alla. U Alla ma telefx, qatt ma telef, ġejja ħasda kbira Knisja. Ġejja ħasda kbira. Jiena nemmen li Alla ħajjinvista ħafna aħwa, ħafna nies fil-ħolm, ħajwaqqa l-biża' Alla, ħajġib il-ġisem kif iridu hu. Biex din il-ħaġa s-sieħ, biex inneħħu d-differenti, biex inneħħu d-diviżjoni, biex inneħħu l-gburija, biex inneħħu l-inkisru xejn, biex inneħħu li nkunu skalda tal-ġisem ta' Kristu, imma nkunu skalda s-saldna tad-demonju. Jiena d-delja intom il-frijaj, min jibqa' fija u jiena fih dan jagħmel ħafna frott. Għax mingħajri ma tistgħu tagħmlu xejn. Xejn ma nistgħu nagħmlu mingħajru. Rridu noperaw fil-biża' Alla għax mingħajru xejn. Għalhekk ridna nkunu ħaġa waħda. Ġwanni 17 vers 21. Halleluja. Grazzi mulej. Halleluja. Nies li joġbu lilu tinsewx li x-xitan huwa legalistiku u qed iżomm milli Alla jfarra. Qed iżomm milli Alla jfarra x-xitan waħra fuq in-nazzjon. Għax qed jorbotlu idu lil Alla. Jista' jkun it-tort tiegħi? Jista' jkun? Kulħadd jarbel emilu. Fej għandek xi disgwit ma' xi ħadd li suppost huwa bl-Ispiritu Santu irranġawh. Ħalli Alla jagħmel din li qed ngħidilkom l-aħwa. Dan huwa kbir, dan huwa veru ta'? Dan li jrid iferra Alla qed naraw fin-natural għax ix-xitan qed jibgħat it-trappoli. Għax jaf li jekk il-ġisem ta' Kristu jiġi ħaġa waħda, jaf x'daqqa taqla saltna ta' dlamijiet għax minn hawn joħroġ ir-revival għal ġnus l-oħra. Minn hawn ix-xmara tmur fl-Ewropa. Minn hawn kif Alla iwelled ballanizm il-ġdid minħabba laqda tagħna, il-ġnus l-oħra jkunu jridu joperaw fil-politika bħalna. Jkunu jridu jinaħħu l-ideoloġija tal-mewt. Jiena nħobbhom il-bnedmin kollha kull kulur, razza, lingwa u nazzjon u anke li għandhom l-ideoloġija tal-mewt għalhekk imur inxandrilhom l-Evanġelju. Ġwanni 17 vers 21. Nitolbok, Ġesu qed jitkellem, nitolbok missier li jkunu wkoll ħaġa waħda kif inti fija missier u jiena fik ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda fina biex hekk biss id-dinja temmen li inti bagħtni. Ek biss tista' mhux titħabbat u xandar. Tajjeb li nxandru, tajjeb li norganizzaw u jridhom Alla imma rax qawwa kbar tiġi. Ek biss id-dinja temmen li inti bagħtni. Nitolbok li jkunu l-kol ħaġa waħda kif inti fija missier u jiena fik ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda eħad. Xama Izrael, Adonai Eloheinu Adonai v'Echad. Ek biss. Tista' mhux torganizza konferenzi, tista' mhux torganizza marċis. Jekk mhux ħassir din ix-xita mwaħra mhux ġejja. Mhux ġejja. Nitolbok li jkunu l-ħaġa waħda kif inti fija missier u jiena fik ħajkunu ma wkoll ħaġa waħda fina biex jekk id-dinja biss hekk biss id-dinja
temmen li jinti batni. Ek biss id-dinja tista' temmen li jinti batni. Jaraw laqda, jaraw l-imħabba, jaraw kif nitrattaw il-xuxin. Nħallu xitan juża l-affarijiet legalistiċi mill-kelma talla. Għaj dak li kollu Alla sar, dak kollu li Ġesu għal sar liġi. U xitan huwa legalistiku u għet juża l-liġijiet li Alla għamel biex iwaqqaf il-ġisem ta' Kristu. Ma tistax Ġesu. Ma tistax terba l-erwieħ, ma tistax tagħmel il-qawmin spiritwali, ma tistax tagħmel ix-xita mwaħra, għax uliedek huma fid-disgwit. Għax uliedek mhux jaqblu bejniethom. Jekk dawk li huma mwilda mill-ġdid u li Talla Ġwanni 1:12 jiġu flimkien veru bl-imħabba jirrikonċiljaw, jitfaw kollox fuq il-mejda, japologizzaw xuxin. Alla jkisser id-denominazzjonijiet u anka r-reliġjon ta' Malta jkisser u jġibhom kollha mwilda mill-ġdid. Nafx qed ngħid. Rajta! Diġà rajta! Issa min irid jiktibha u jiġri biha. Ħajkunu huma wkoll ħaġa waħda għax hekk biss id-dinja temmen li inti batni, il-glorja li jintajt lili jiena tajta lilhom biex ikunu ħaġa waħda bħalma aħna ħaġa waħda. Jiena fihom u inti fija biex isiru ħaġa waħda għal kollox. God's all is all. Jekk ħafirlek dlubidek kolla ħafirhomlok. Jekk ifejjalek il-martija kollu jaħfirhomlok. Jekk irid għadda waħda jrid. Ħalli id-dinja. Ara fejna, dar revival. Din ix-xita mwaħra. Dan hu l-linja profetika. Issa biss. Dan hu ċans. Knisja ta' Kristu titilfux iċ-ċans. Inqas minn ġimgħatej fadallek. 3 ġimgħat fadallek. Ġimgħatejn 3 ġimgħat. Ħalli d-dinja taraf li jinti batni u li ħabbejt lilhom kif ħabbejt lili. Il-ġisem ta' Kristu f'Malta qed iħoll u jorbot jekk jitwettaqx ir-revival mondjali. Illum għalleq ta' ħaq. Illum quddiem ħafna xieda se nżomm li l-inkluż u lilkom quddiem Alla. Aħna kontabli. Aħna kontabli għal qawmien spiritwali. Jew aħad, jew ġihad, jew xema, jew xarija, jew goxen, jew ġizja, intażel, jew id-dawl, jew it-tlam, jew il-ħajja, jew il-mewt, jew il-barka, jew is-saħta, intażel jien fajthom quddiemek. Quddiem kulħadd fajthom. U jekk ma titwettaqx, din ħataraw x'ħajsir. Jekk titwettaq, taraw il-glorja ta' tespandi minn Malta. Intkom issiru artal jikwu iktar. Nies iduru bil-gsus li il-mulej. Il-biża ta' fuq il-nazzjon. Il-politikanti jarfu li River of Love għandha Alla l-ħaj. Il-Prim Ministri u l-politikanti jibdew jiġu l-erf tal-Ispiritu Santu. In-nazzjonijiet jitfejqu permezz ta' Malta qabel jaħtaf il-Knisja għax Alla qatt ma tilef. Ġesu qallhom Mattew 24 għallhom itolbu li l-ħarba tagħkom lil-Lut ma tkunx is-sibt jew fix-xitwa għaliex aħna nistgħu nresqu żminijiet. Għalhekk għallhom jekk x-xitwa mela l-profeziji jistgħu jitwettqu skont kemm nespandu d-dispensjoni tal-grazzja. Jekk il-Knisja ma ternexxilix tespandi d-dispensjoni tal-grazzja, Alla ħajaħtaf dawk li huma ġenwini 50% u l-oħrajn ħallihom hawn li mhumiex ġenwini li ma jridux jindmu, li jridu jagħmlu li jridu, jiżufjettaw b'missieri, ħajħallihom hawn. Nafx qed ngħidlek. Iż-żejt tal-lampa li qed iddawl. Ejja ħanibżgħu minn Alla veru, Ejja ħanibżgħu minn Alla u nxamru l-kmiem. U
naħdmu flimkien, neħdu pjaċira ġuġin, niġu ħaġa waħda, nitfaw kollox fuq il-mejda, jekk żbaljajt ma' xi ħadd titolbu maħfra. Jekk għamilna affarijiet mhux Kristjani mal-Kristjani, ejja nirranġawhom. Alla ma tanix il-Ministeru tal-Apoloġija, Alla tana il-Ministeru tar-Rikonċiljazzjoni. Alla ma tanix il-Ministeru inħobbok ta' m'għandix 2800 imma. Alla tana il-Ministeru tar-Rikonċiljazzjoni. Kontabli, ġisem kollu ta' Kristu, inkom kollha li sejjaħtu isem il-mulej u li temnu li twelidtu mill-ġdid, intom kollha kontabli llum f'din il-kelma 9 ta' Mejju 2026 f'isem Ġesu Kristu. Darba lil Alla għatlu tajtetna evangelizza sew jien għatlu kont sejjer lej Kennedy Grove minn Awra u nkellem in-nies u tani diska jekk fl-ispirtu tiegħi. Aħna x'nistgħu nofru, aħna m'għandna xejn, hawn hu x-xejn tagħna, ħu kollox mulej, l-offerta tiegħek, l-offerta tagħna. Il-ħajja tiegħek, il-ħajja tagħna kollha. Kollha, mhux nofsa, mhux ta' kwarti, eħad, offerta ta' ħaġa waħda, għad hemm ix-xogħol tal-bliedem fin-nofs. Għalhekk ir-revival qed jaf, għax taħseb int. X'idilli jien? Ma naqbilx ma dak! Ksu ħaġni, kburija! U jiena kellimtkom għax tinħalli l-laqdu jgħid fil-bieb. Ejja nagħmluha l-offerta tagħna, l-offerta tagħna. Sagrifiċċju ħaj, epistola ħajja, messaġġ ħaj. Kif nista' nkun messaġġ ħaj mal-mitluf? U mbagħad nkun messaġġ jinten maħija. Ma ta' make sense. Jew ħankunu messaġġi fuq ma' kulħadd riħa ta' pizza kapriċċjoża, jew riħa ta' żibel jinten tal-matab. Alla ħadd ma jitmejjel bih dak li l-bniedem jiżra minnu se jaħsad. Lil din l-art ħelwa, l-om li tatna isimha. Ħares mulej! Ħares mulej kif dejjem int ħarist. Ftakar bil-lola lila dawl libbisa b'Ġesu Kristu, libbisa bl-Evanġelju. Għati kbir Alla id-den lil min jaħkimha. Rott il-ħina l-sit u s-saħħa l-ħaddim. Sedda il-għaqda, sedda il-ħadd fil-Maltin u x-xalom. Għanna sem Alla, għanna sem id-dawl, għanna sem Ġesu Kristu, għanna sem eħad. Għanna kollox mill-kelma tal-la fl-innu nazzjonali, ħatħallu l-barrani jahdinna l-art. Tal-biza, għadkom ma tafux jiġrijek, għadkom ma tafux. L-Iran xjaddu, il-Pakistan xjaddu, għeddeħtuħni for granted jgħid Alla. Għeddeħtuħni for granted, wis, ma tibsawx minni, tibuni bħalkom qalbkom il-bot minni, qalbkom il-bot minni. Jek mux ħatamluwa ħadiġ dik, jek tamluwa, ħanifqa d-dinja bil-qawmin tijaj, tal-qawmin mill-imwiet. Dan huwa dekret minn Alla l-ħaj. Dekret. Jekk il-poplu tijaj li fuqu jissejjaħ ismi,
jumilja ruħu. Ifittex il-wiċċi, jindem u jitlobni. Jiena nisimgħu mis-sema, inħares lejh u nfejjaqlu lill-artu. L-art minħabba il-ġisem ta' Kristu għax mhuwiex ħadd qiegħed marit. ħafna nies jimxu mal-mulej qegħdin morda għax mhux ħadd. Meta l-ġisem jiġi wieħed, l-imbit tal-aħħar ħajkun aqwa minn tal-bidu. Il-qoxra tagħkom titbiddel biex tkun tiflaħ l-iktar imbit qawwi. Inutli immorru l-ġeldu għal-politika, nevanġilizzaw bil-qawwa jekk mhux ħaniġu ħaġa waħda. Tal-biża l-aħwa jekk jiġrilna bħal-Pakistan, bħal-Libja, bħal-Saudi Arabja, kif qed jiġri fl-Ingilterra u l-Ġermanja u Franza. Umu poplu tiegħi, umu jgħid il-mulej, umu stempħom il-irqat. Ibżaw minni il-biża talla u l-bidu tal-jerf. Il-biża talla taħrab, ma tibdix tfittex il-pulptu. Jew biex jarawk, jew biex toqtar kemm daħlu li ħallu likes. Jiena nxandaru nħalli hemm ma rridx nara minħalla ma qabilx u qabel. Alla l-kelma tiegħu setana. U twettaq dak li batta biex jagħmel dejjem. Ejja ngħixu għalih u mhux għalina. Ejja nkunu l-offerta l-ħajja mhux l-offerta mejta. Ejja nkunu sagrifiċċju ħajja mhux sagrifiċċju mejjed. Għax jekk maħna xi ħaġa waħda sagrifiċċju jkun mejjed. L-offerta tkun mejta. Il-ħajja tiegħu kullha fuq is-salib għall-ħajja tagħna kollha. Ma fadaj żmien x'naħlu, ma fadaj żmien biex ngħixu għalina nfusna. Iż-żminijiet ħajjiġu war, it-tarma ħajjaqa l-ġebel ħajinkisser. In-natural ħajitkisser imma l-ispiritwal irid jinbesaq biex jimmanifesta lil Alla l-ħajj. Min ġa fik. Min ġa fik. Min ġa fik irid jimmanifesta. U meta tidher fl-irħula, irħula sħaħ id-dawwar għal Alla tibda. Nafx qed ngħidlek. Ix-xogħol jinbidel minħabba fik. L-affarijiet jibdew jiġu war. U inti tibda tiġi aħjar u tibda tgħix għal Alla iktar kuljum u tagħmel ir-rida tal-Alla kuljum u n-nies jibdew jiġu għandek. Dawk għandhom Alla li jfejjaq. Dawk għandhom Alla li jeħles. Dawk ma jibżawx dil-persekuzzjoni kollha. Dal-ħażen kollu. Illa ma laqas jikkompromettu xejn. Ma xejn ma jikkompromettu. Illa kemm huma bold men ma jibżawx. Għax jeħtieġ nolbu aktar il-Alla milli lill-bnedmin. Lill-Alla rridu nobdu mhux lill-bnedmin. Jiena inħobbkom kollha. Jiena nħobb il-laħwa kollha li telqu. Jiena nħobb il-Malta u l-Lawdex. Jiena rrid il-dan in-nazzjon ma jerjex. Diġà hemm sieq waħda merqa spiritwalment. Ejja ma nħallux it-tieni siq taqa' ma narfgħu s-siq l-oħra u nagħtu l dan in-nazzjon lura l-Ġesu Kristu. It-tweġiba daw ġew. It-tweġiba huwa l-ġisem ta' Kristu. Aħna inħollu norbtu. Jiena tajtkom iċ-ċwievet biex dak li tħollu fuq l-art jinħall fis-sema, li torbtu fuq l-art ikun marbut fis-sema wkoll. Jgħid il-mulej. X'ħan għamlu? ħanna nħossix. Ejja ma nimxux bil-ħass imma ejja nimxu fuq dak li hemm miktub. We don't walk by sight, we walk by faith. It is impossible to please God without faith. For those who come to Him must believe that He is, and He is a rewarder of those who diligently seek Him. Let's go from parroting to action. Action! Action! Acts! Ilu jgħid lill-mulej. Alla jrid jagħmel Acts 29. Atti tal-Apostli jispiċċa Acts 28.
Jiena ktib mhux biex niftaħar, l-aħħar kapitlu kismu għax tan il-karatteristika ta' kif ħad kull l-aħħar knisja, kif mhux ħajkompromettu, kif in-nies ħatibda tarhom, x'ħajjibdew jaġġixxu, xi jrid Alla minnhom. Acts 29. Għalhekk qabel mar Ruma Pawlu spiċċa Malta għax minn Malta ħajkompli X29. F'Ruma ġie maqtul, imma minn X29 ħajkompli Pawlu. Fl-istess data li tlabtu tani dak l-isem, sena wara ġie l-profeta Reumi u għalinna kollox. Qed nitkellmu fuq l-istess affarijiet li huwa qal u qed narawhom quddiem għajnejna fil-politika u aħna qed nitkellmu fuqhom biex inġibu l-ġisem flimkien. Ħanħallu lill-Alla jgħix minn ġafina mhux aħna nużaw il-Alla biex ngħixu minn fuqu. Ħafna Kristjani m'għandhomx il-biża tal-Alla, qed jużaw il-Alla l-okkażjoni tagħhom biex jibnu wisem. Imma l-ismiet u t-titli ħajaqgħu kollha u ħajibqgħu dawk li għandhom l-ispirtu ġa fihom. Acts 29. Biża tal-Alla. Biża tal-Alla ma tfottix. Bil-biża tal-Alla ma tikdibx. Bil-biża tal-Alla ma tawtax il-passer biex tieħodlu l-pulptu. Bil-biża tal-Alla ma toqgħodx tiggosipja u tibgħat in-nies ara x'għamilli, niggiżni, tan ix-xewka. Alla ħaj, Alla jaf għax jiet nitkellem hawn, Alla jaf ikux biex taraw lili, jien nibża minnu. Laqqas jekk ma nidirx iktar qudiemkom illum. M'għandix problema. Laqwa li naf lilu, naf kollox jien naf il-ħajja nnifisha. Jiena ġejtaw illum u wassal dak li qalli hu biex nagħmel. Jien nibża minnu. Jien ma rridx l-applaws. Jiena rrid li aħna nobdu lill-Alla. Ejma taf x'inhi. Ejma mhux kanta. Ejma ubbidjenza. L-ewwel ubbidjenza li naraw act of worship nafx kienet. Mur offri lil Isaac as worship and he obeyed. Ma ċajdlu, ħanek inħossiex, ħanara ħanibat il-sieħbi, ħanibat il-Felicia, ħanara jek taqbix miħaj. U opta mal-ewwel. Ubbidjenza hija l-ejma ta' Alla. Iridu l-kant imma x'iswa nkanta. Mbagħad qalbi l-bot minn Alla u nqimu b'xuftejja u għandi l-qerq u d-dranat ġafija. Intom minn ġafikom mhux majjar til-maħajjin ħajħorġu? Jekk xrobtu l-Kristu joħroġ il-maħaj, mhux dranaċ. U l-bniedem minn fommu joħroġ dak li hemm qalbu. Ma jistax jikdeb quddiem Alla m'hemm xejn moħbi. Minn fuqna jiddependi għaw min globali. Għaw min globali biex isseħħ ix-xita mwaħra. Ix-xita mwaħra qatt ma seħħet. Qegħdin fil-perjodu ta' bej il-lejt. Meta Ġesu Kristu miet, difnuh u qam mill-imwiet, għamel 40 jum jimxi magħhom. Tala 10 ijiem biex jaqgħad 50 Pentekoste. Pentekoste. U qabel f'Pentekoste qabel farra l-Ispiritu Santu Alla kien iġib ġiġ ħobżiet. Bitqiq dnub. U jġabhom flimkien il-qassis il-kbir li llum huwa Ġesu Kristu u Alla kien jaċċetthom. Eħad. Il-ġiġ ħobżiet iridu jiġu ħa waħda. Għaw ġiġ ħobżiet Malta. Għaw ġiġ ħobżiet. Kif jiġu waħda, Alla jġib il-qawmien u jfarra Pentekoste ieħor u jibqa' sa ma jaħta fil-Knisja. Alla jrid jirrepetti l-atti tal-Apostli. Biktar qawwa, biktar salvazzjoni, biktar trejid. U Satana se jiddispjaċih li ma setax joqtol 4 minna qabel żmienhom. Ħaj jiddispjaċih. Inti it-tweġiba tal-Alla, inti it-traħajja, inti l-aroma ta' Kristu fuq l-art. Inti jekk taf li naqqasti xi ħadd ibatlu, għajdlu aħfilli minn qalbek, mhux bħal pakkagall. Il-pakkagall m'għandux emozzjoni, m'għandux willpower. Aħna għandna l-willpower. Għajda minn qalbek, tajdix bħal pakkagall, għajda bħala bniedem kollha
dajfin, kollha żbaljajna, jekk hemm ċans irrikonċilja, għax Alla jrid jirrikonċilja, jekk inti provajt tirrikonċilja u l-ieħor warbek quddiem Alla mhux ħajkun Kristjan, daqshekk. Luqa 17, vers 4 u 5. Jekk inti tmur u tirrikonċilja u jiġħad, daqshekk, mela daqs poplu pagan jibda jisu Alla, Mattew 18 minn vers 13 vers 15. Daqshekk ngħid, għax l-Islam juhu over. Daqshekk ngħid, qed ngħidilkom, tajt il-ħaq illum. L-Islam juhu over jekk mhux ħajsiru dawn l-affarijiet. Poġġu flimkien u irrikonċiljaw. Jekk dak ma jkunx irid jirrikonċilja, Alla jqisu bħala pagan. Uħorġu l-barra jgħidlek Alla minn ġal-ġema. Jintaqgħu nies maturi, mhux nies għadhom babies u ma jafux x'inhu jiġri. U ma noqogħdux nagħmlu bħal affarijiet tad-dinja, id-dinja jmorru quddiem il-qrati. Aħna mmorru quddiem nies maturi li huma fi Kristu ilhom żmien. Ejja nqumu minn hemm għax ġej il-biki u t-teżżiż ta' snien. Pawlu jgħidlek mhux aħdem biex tkun salvat, aħdem is-salvazzjoni bil-biża' u trejt. Fejn hu l-biża' u trejt quddiem Alla? Mela Alla xi puppu tal-Playmobil toqgħod tagħmlu taqlalu rasu u twaħlu f'pupu rosa, f'pupu vjola, f'pupu blu. Mela Alla tal-lampa tal-Aladin tissejjaħlu joħroġ għal-bżonnijiet tiegħek u tiegħu u r-rida tiegħu u x-xewqat tiegħu u l-prijorità tiegħu li jsalva l-erwieħ. Aħna responsabbli. Ir-ras qiegħed hemm imma l-ġisem jagħtaw. U r-ras u l-ġisem ma jistax kollhom destin differenti. Ir-ras u l-ġisem ġaħal korla talla fuq is-salib. Ġaħal korla talla fuq is-salib. Ġifieri biex inti ma toħux il-korla talla fi żmien ta' tribulazzjoni dawk is-7 snin li ġejjin fuq l-art tal-biża' u l-waħx meta l-infern ħajitla fuq l-art. Hemmhekk kollu jaqla l-Knisja Alla għax bis-saħħa tiegħu aħna mhux ħanaddum il-korla talla fit-tribolazzjoni. Imma jekk aħna ħanimxu bħal wieħed li huwa mingħajr patt bħal nies tad-dinja, Alla diġà mhux qed jarana poplu tal-patt. Min qed jimxi hekk. U ħajkollu il-laqqat it-tribolazzjoni. Għalhekk hemm l-indiema llum, l-indiema hija rigal. L-indiema huwa rigal ġenwin minn Alla biex nindmu. Mhux tgħidlu sori taw tibqa' tagħmel l-istess. Indiema se jellem. Ma rridx naħdem magħhom, ma rridx hekk, dak waġġani, dak indiema. Immur in-naħa l-oħra. Immur, noħodlu bejtu. Daqshekk ngħid. Daqshekk li ma rridx l-Islam jieħu over. Ma rridx l-Islam eħad mhux ġihad. Xama! Mhux xarija! Goshen! Mhux ġizja! Imbagħad taraħ jiġu jqimhom titħallas biex tieħu Kristjaneżmu u jekk ma tħallas joqtluk. U jekk iridu jitfawk il-barra minn pajjiżek. Ftakru l-innu nazzjonali x'jgħid. L-innu nazzjonali jgħid il-messaġġ kollu li għattillum jiena. Għaqda, sliem, paċi, ferħ, daw lill-employers, daw lill-employees. Ħarisna Alla tħares għax Alla m'għandux dimensja, ma jinsiex. Imma Alla jaħfer kull żball li għamilna, kull waġġa li tajna l-ħaddieħor, Alla jaħfrinna minnu fih jekk nitolbu ġenwinament maħfra u nduru le. Ma rridx nibqa' nagħmel ta' rasi, ma rridx nibqa' nitkabbar, irrid nimxi kif mexa Ġesu Kristu. As Jesus is so are we in this world. Bħal Ġesu, mela bħal xitan. Ix-xitan falla t-test, waqa' ma jistax jisalva. Ġesu biss obda l-liġijiet, aħna kollha fallejna waqajna mill-glorja tal-Alla. Imma min idur lejn Ġesu jingħata il-ġustizzja, anke kienu Kristjan 20 sena u waqa'. Alla jibqa' jaħfirlek l-istess, isek tweled miġdiet l-ewwel darba. Ġifieri hemm maħfra għal kulħadd hemm maħfra. U jtikbilu ġdid u minnu vera ta' Alla jilqak lura, janqek u jħobbok u jinsa għax min inħafirlu ħafna iħobb ħafna. Min inħafirlu ħafna hu.
Min inħafillu ħafna. Mela tħobb ħafna u l-kulħadd tibda tħobb, anke l-min jobodok tibda tħobb. L-aħwa. Nqimu l-mulej u ntolbu talba flimkien ta' indiema, ta' restawrazzjoni biex il-mulej jibierek u jkellem in-nies f'qalbhom u biex Alla jipproteġina, jqajjimna mill-irqat, jtina s-saħħa fejn nistgħu nkunu dawk li jġibu l-paċi, nkunu aħna dawk li jġibu l-paċi fil-ġisem ta' Kristu, ħalli Alla jsalva il-Malta minn din it-teddida kbira l-għadu jgħid fil-bieb. Xama mhux xarija, eħad mhux ġieħad, Goshen mhux ġizja. Jekk ma tafux tfisser, morru waraw nisrani kif jgħix ġal-Iran, morru waraw nisrani kif jgħix ġal-Pakistan, morru waraw l-insara fin-Niġerja kif jinqatlu, morru waraw fil-Kongo xiġri, fil-Bangladesh kemm jaqalaw ġa fihom. Tiħduħx ħafif il-mulej. Għax il-mulej ħabba ħafna l-Malta, ħafna ħabba l-Malta, u ħafna paċenzja bija l-bidwi, u hemm frott x'jinħasad. Imma ir-requisition hija aħna ħanobduh, aħna ħankunu dawk li jirrikonċiljaw, ikunu dawk li ħajġibu l-paċi bejnietna, ħajkunu dawk li jumiljaw ruhom. It-tweġiba edha għandna u nsalvaw il-Malta. Alla jsalvaħħa għax kun qed jara l-Kristu ma jibqax jara x-xitan. Jibda jara l-Kristu jgħid dak vera t-tifel tiegħi, dik vera t-tifla tiegħi. Ma għadx jaħseb fuq l-uġieħ, ma għadx jaħseb fuq it-tradiment, dak kien il-biera ħadda il-passat ħalleh warajk illum jum ġdejt. Illum jum ġdejt ħalleh warajk il-Kristu taqbuh, il-sejdek taqbuh u għallu maħfrilhom għax ma jafux x'inhu ma jagħmlu. Ejja nħallu l-passat warajna, ejja ma nħallux l-iżbalji, ejja ma nħallux il-passat tina identità, imma nħallu l-Kristu jtina identità, li Kristu jgħidlek jienu il-qawmien u l-imwiet, jien il-lum, jienu, jien jataw, jien il-bieb, jien il-triq, jien il-verità, jien il-ħajja. Jienu wissa. Jien mhux il-biera, jien mhux ħankun, jienu li qed issaw. Ejja nħallu il-lalla jiddefinixxina minn jien, jikamillek xi ħaġa ħadd, nħalluha warajna, daqshekk jisa qatt ma ġrat. Għax Alla ħafrinna jisna qatt ma minnhom l-iżbalji tal-passat, meta jien kont il-ħabs, meta kont niġġieled, daqshekk ħafilli Alla, naf kemm ħafilli Alla, mela llum nista' nkellimhom mill-oħrajn, kollha. Mela llum nista' nilqu l-mitluf, għax naf kemm ħafilli Alla. Dak ikun il-Kristjan, mhux nibqa' ngħid dak għamillijek, dak għamillijek, dak niblokjah, dak jekk. Jekk xi ħadd jagħmilek ħsara ejwa, u qed jagħmilek ħsara l-Evanġelju, imma mhix aħwa bejniethom, m'għandha tkun qatt. Għax Alla jwaġġa, Alla jwaġġa. Għax x'ħajamel Alla? Ħandaħħal lilek u dik le. L-Alla jgħidilna rranġaw barra, u mbagħad indaħħalkom ġewwa. Mhux ħajdaħħal tnejn mifruda, għax Alla ma jurx imparzjalità. Jekk tmur irrikonċilja u ma jilqgħux ir-rikonċiljazzjoni tiegħek, mela l-balluni qed fuqhom jisek qed tilab tennis. Inti għamilt il-biċċa tiegħek u Alla ma jżommokx responsabbli. Kollox il-piż fuq ħadd ieħor issa ġie l għamilt il-biċċa tiegħek. Kollha miktubin fl-Iskrittura din dawn. Ejja nkunu maturi, ejja nkunu poplu ta' żejt. Ejja nkunu poplu li jibża minn Alla. Il-biża ta' Alla tattira l-glorja tiegħu. Meta nies mingħajr biża ta' Alla operaw fejn nies li għandhom il-biża ta' Alla inxtwew għax kitbu lill-Ispirtu Santu u hekk ħajarġa' jsir fl-aħħar ta' żmien.
u l-kelma da magħrufa sa. Alla lill-uliet Levi daħlu bid-dnub xwihom fl-artal. Kien hemm tnej daħlu bl-istess dnub u li Samwel ma xwihomx u l-istess dnub għamlu fl-artal. Għaliex il-kelma tal-mulej ma kienx magħrufa, imma llum jien għamiltilkom il-kelma tal-mulej magħrufa f'isem Ġesu Kristu. Illum nagħlqu hawnhekk, nirringrazzjaw lil Alla, ħanqimuh u mbagħad ħanitolbu talba kooperattiva flimkien biex Alla ifejjaq ħafna qlub u Alla jġib il-ġisem tiegħu wieħed u jallimna nimxu mit-triq id-dejqa għax ħafna għaddew mill-bieb id-dejjaq imma it-triq id-dejqa waqgħu fuq il-lemin u fuq ix-xelluk. It-triq tibqa' dejqa wara l-bieb ukoll. Unbuwif aħwa. Din hija song l-aħħar li għamilta kien hawn event kien ħafna mill-aħwa barranin. We had many of our brothers and sisters when I did this song. I believe it's a prophetic song, hija song profetika. Fejn ħajdikjaraw in-nazzjon tagħna għall-mulej. Fatti jekk tibda, we will be one nation under God, we will be the people of the Lord. Ma tembiċċa versu nerġgħu ripetu. Aħna Maltin kantaw fuq in-nazzjon tagħna kif qalilna ħuna qabel ma jkun tard wis issa iż-żmien mhux għadu jew si oħra issa huwa l-ħin. Minuta oħra mhix garantita issa f'dan mument. Biex tiddikjaraw in-nazzjon jekk inti tixtieq tara l-pajjiżek ma jaqax f'idej il-barranin, ma jaqax f'idej dawk li jobbodu l-Alla issa ċans kif għadu żmien kif għadu il-mulej jestendi l-grazzja l-ħnina tiegħu qabel ma jkun tard wisq. Now is the time for mercy before the judgment will come, before our nation comes and falls in the hands of wickedness and sinners. But God doesn't want that, but He wants the church to arise. Arise to righteousness, awake to righteousness. Take your position in Christ. Hu l-pożizzjoni tiegħek fi Kristu, tox tgħid għax jienek u jienek. Ejt istabilixxi kmanda minn inti fi Kristu u kmanda dak id-demonji kif għalna ħuna mhux ħanamel preach. Just qed ninkoraġġi qed nestendi dak li qed jgħidu. Intu l-barranin, you foreigners, sing it over your nation. Apply it to your nation by faith. As we sing this song prophetically. Hallelujah. Goes something like this. We will be one nation under God. We will be the people of the Lord. Oh, we will be one nation under God. Yes, we will be the people of the Lord. Lushkas. We will be, just continue to worship the Lord. One nation under God. We will be the people of the Lord. Now listen to this verse. We look to you and we wait on you. Make us one in your name. Make us echad. Forgive our sins and heal our land. Reign, Lord Jesus, reign. Oh, we will be
nation under God. Today we declare we will be the people of the Lord. The people of the Lord. We declare one more time. The people of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Laħwa, nitolbu talba flimkien qudiem il-mulej. Ħalli verament il-mulej jaħdem minn ġafina biex aħna niċċeknu u huwa jitkabbar fil-ħajja tagħna u jkun hu l-kbir ġafina. Ħalli ngħixu ħajja li noġbuh qabel insellmu l-ħudn tal-Facebook. Grazzi mulej. Grazzi mulej ta' ħniena kbira tiegħek mulej. Grazzi li ma qtajtx qalbnek minna mulej. Aħfrinna mulej. Aħfrinna meta ma noġbukx fl-imġieba tagħna mulej. Inti ma ħaqqiqx mulej li aħna ngħixu ħajja laxka u neħdu is-salib tiegħek for granted. Anka fejn ma nkunux nafu mulej. Forsi waġġejna xi aħwa mulej. Forsi bi kliemi kont taħdar lejn xi ħadd mulej. Jew forsi żeblaħti xi ħadd u qatt nuri li jiena naf iktar minnu. Nitolbok maħfra llum mulej fejn qastek missier. Urina bl-ispirtu qaddis tiegħek li huwa ħaj fejn irrid nirranġa f'ħajti mulej. Forsi rrid nitlob il-maħfra xi ħadd li waġġajt. Jew forsi inqasti xi ħadd kont dispreċjattiv lejh. Nitolbok turjeli Spiritu Santu nitlob maħfra lilek illum mulej. Jekk kont kiesaħ, jekk kont kburi, jekk ħsibt li jien xi ħaġa fija nnifsi meta mingħajrek jiena mien xejn. Mulej aħna rridu li inti tajna mulej biex dan in-nazzjon jibqa' mbierek minnek missier. Biex dan in-nazzjon ma jaqax taħt ix-xabla. Dan in-nazzjon ma jaqax taħt il-ħakma tal-ħażen mulej. Ħadnik wisq for granted u ħsibna li xi ħaġa ġejja minna mulej. Nirringrazzjawk li inti bat l-Evanġelju mulej. Bat l-Apostlu Pawlu kulħadd temmen dak iż-żmien mulej. Ma nixtiequx naħduk for granted iktar tat-temp sabiħ li ttina, tal-ikel li ttina, tax-xorb li ttina, tal-barka naturali u l-barka spiritwali li ħejjejt fuq dan in-nazzjon mulej. Inti ma titaxxaqx meta il-poplu tiegħek ma jżommx il-wedijiet mulej. Illum mulej niġu flimkien u nweduk li ħanaħdmu biex inkunu ħaġa waħda. Ħankunu ħaġa waħda mulej, ħankunu dawk li jġibu l-paċi mulej. Inħabbru il-ferħ kbir. Mhux mal-mitluf biss mulej, imma bejnietna wkoll. Ħalli inti tfarra l-qawwa tal-qawmien mill-imwiet fuq dan in-nazzjon mulej. Biex dan in-nazzjon ma jerieqx, nitolbok biex dik is-sieq li diġà jerqet ittallaħħa mulej. Ipproteġina mill-ideoloġija tal-mewt mulej. Ipproteġina mill-ideoloġija tal-vjolenza missier Qaddis. Nitolbuk mulej. Nitolbok missier biex tmiss il-qalb ta' ħafna aħwa mulej. Nitolbok biex tmiss il-qalb ta' ħafna mexxejja mulej biex jiċċeknu u jaħdmu flimkien mulej. Nitolbok mulej biex ineħħu d-differenzi li jġibu għajb fuq ġismek mulej. Li inti ma ħaqqiekx missier Qaddis. Onfoħ ir-riħ tal-Ispirtu Santu u neħħi kull gburija minn fuq il-ġisem tiegħek mulej. Neħħi kull tqieq mulej li mhux jagħmel ġieħ f'isem Ġesu Kristu. Onfoħ il-qawwa tal-Ispirtu tiegħek mulej. Nitolbuk missier biex ma twarrabniex bħala n-nazzjon u l-poplu tiegħek mulej. Imma f'dan iż-żmien bejn id-9 April u l-24 ta' Mejju 2026 mulej. Inti tixħet il-qawwa tax-xita mwaħra mulej. Ħalli jkun hawn il-ħsat u jkun hawn erwieħ iduru lejk mulej. Niddikjaraw li r-reliġjon tinkiser minn fuq dan in-nazzjon mulej. Kull reliġjon falsa tinkiser, kull reliġjon ta' idolatrija tinkiser mulej. Kull ideoloġija li daħlet fil-politika tinqasam minn nofs mulej. Iġġib il-gburin għal kubtejhom mulej. U
u tqajjem il-ġusti mulej. Nitolbok missier biex naħdmu ħaġa waħda, nimbuttaw il-qoddim mulej, biex salib qoddimna u d-dinja warajna mulej, biex il-messaġġ tagħna ikun allinjat mal-ħajja tagħna mulej, biex ħajjitna tkun allinjat mal-messaġġ tiegħek mulej. Ejna u grazzi missier li inti ħatamel dan għaw il-poplu tiegħek mulej bl-Ispirtu Santu, imlina bl-Ispirtu Qaddis tiegħek mulej biex ngħixu ħajja li tixraq lilek mulej. Offerta lik mulej, bħalma tajt offerta lina mulej, bħalma kont sagrifiċċju inti fuq is-salib għalina mulej. Aħna nkunu sagrifiċċju mulej, mhux mal-mitlufa biss imma nkunu sagrifiċċju maħutna wkoll mulej. Għax ma nistgħux ngħidu li nħobbu lilek u mbagħad nobogħdu l-ħuna mulej. Inkella nkunu qed nitqarqu mulej, imma aħna nuru li nħobbuk billi nħobbu lill-aħwa kollha missier. Grazzi mulej tat-tjieba tiegħek u aħna niddikjaraw mulej li tijak hija l-qawwa, tijak hija l-glorja, tijak hija s-seta u tijak hija l-ħakma fuq Malta għal dejjem ta' dejjem f'isem Ġesu Kristu. Inselmulkom inkom li kontu magħna, aħna nħobbukom, aħna rridu nkunu ħaġa waħda biex dan in-nazzjon jissalva, biex dan in-nazzjon jibqa' dawl, biex dan in-nazzjon iselvi Ġesu Kristu, ħalli minnaw joħroġ il-qawmin spiritwali. Il-mulej magħkom u nitkellmu.